Campus FM. Agora, sensila ta' programmi live fejn iddiskutu il-politika u s-soċjetà. Imexxi Dr. Mario Thomas Vassallo bi produzzjoni tad-Dipartiment tal-Politika Pubblika. Illum is-Sibt fid-9 ta' filgħodu fuq 103.7 FM. Inaqdu miegħi Tony Sant biex flimkien nisimgħu sieħ sejjes minn Malta tas-seklu 21. Mużika 21 fuq Campus FM kull nhar ta' tnejn f'nofsinhar u l-ħamis fis-sitta ta' flaxija. Kulleġġ, program fejn itkellmu nesploraw xi tiġri fil-Junior College, imma anke nisimgħu stejjer u taħdidiet fuq temi li joqtu l-istudenti tagħna. Insiru nafu naqra iktar fuq il-membri differenti ta' din il-komunità u dak kollu li jkun għaddej. Inaqdu miegħi Roberto u miegħi Suzanne it-tnejn fit-tlieta b'repetizzjoni l-ġimgħa fis-siegħa u nofs. Fuq Campus FM 103.7. Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika jippreżentaw Agora. Il-programm li matulu niddiskutu temi soċjali u politiċi. Imexxi d-diskussjoni Dr. Mario Thomas Vassallo. Merħba l-semija kollha ta' Campus FM, grazzi illi illum is-sifilodu il-ħamsa ta' frar erġajtu seħibtu magħna għal dawn is-saħtejn li ġejjin. Saħtejn illi sa kif drajtu jkunu normalment maqsumin f'żewġ partijiet fejn fl-ewwel parti jkollna diskussjoni fl-istudio kemm mistednin li jkunu miegħi hawnhekk fl-istudios fl-Università ta' Malta kif ukoll mistednin minn fuq Zoom u links oħrajn. Mentri mbagħad fl-aħħar nofsija bejn l-10 u nofs u il-11 ta' filgħodu ikolli taħdita witch in witch ma' deputati jew inkella ma' kandidat għall-elezzjoni illi imiss. Fil-fatt, fl-ewwel parti tal-programm tal-lum, aħna l-lum se niddiskutu il-COVID. Il-COVID kulħadd jgħid tiegħu. L-esperti jgħidu tagħhom, joħorġu r-riċerka tagħhom, imma anke l-poplu għandu dritt ukoll li jesprimi ruħu fej jaqbel, fej ma jaqbilx, fej jiprotesta u fejn ikun kompartabli mal-liġi. Madana il-program, f'dana il-program, se jkolli miegħi hawnhekk fl-istudio l-Glenn Spiteri li huwa ekonomista. Grazzi Glenn, għadek zazuħ, għadek ġej minn studi barra minn Malta u xek kont tagħmel ekonomija fil-livell ta' masters fl-LSC Londra u xek. Ekku, grazzi Mario tal-istadina u nsellem il-kulħadd tal-għodu.
għandi l-ġoċi Berras, li huwa vuċi li marufa u koll mal-semmija ta' tant stazzjonijiet ta' radio, għalix ġoċi Berras ħafna drabi tisema u jitkellem dwar l-Unjoni Ewropea. Fil-fatt huwa il-Communications Manager ta' Servizzi Ewropej f'Malta. L-għadwa tajba Mario, l-għadwa tajba il-daw kolla l-edini seguna f'dan il-ħin. L-Università ma tagħtix biss iċ-ċans lill-partit il-kbar jgħidu tagħhom imanka wkoll il-partit iż-żgħar. U allura bi-pjaċir għandi l-Rita Bonnici. Il-Rita hija deputat mexxej tal-Partit Popolari. Nsalm il-kulħadd, nsalm il-kulħadd, grazzi tal-istadina x'kif qed tgħid proprju inti ma tantx jagħtu vuċi il-partit iż-żgħar. Naf li anka fuq il-COVID għandek xi tgħid imma nsaqsik ukoll. Anka fuq il-partit b'mod ġenerali. Mbagħad fit-tieni parti tal-programm meta jkollna deputat magħna din id-darba għandna lill-kandidat tal-Partit Laburista Naomi Kakija illi magħha se nagħmel taħdita wiċċ imbwieċ fuq dak li ngħidulu s-siġġu tal-labar. Intkom is-semmija tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz tat-telefon fuq 234-089-88, ġifri 2-3-4-0-8-9-2-8. Dak huwa n-numru tat-telefon, jew kellha tikkuntattjana fuq WhatsApp fuq 773-41037. 773-41037. Mela, il-COVID, u se nitkellem bl-esperjenza personali, għaliex kif jafu semmija, speċjalment dawk li kienu magħna il-ġimgħa l-oħra, il-programm kellu jsir kollu online, għal xina kont ma niflax bil-Covid, għamil ġimatejn ma niflax bil-Covid, għal xieħin u koll kont u koll rikoverat l-isptar. Iġifiri ħakmitni sewa. Iġifiri, użgur li ħafna mil-poplu għandu xie esperienza, jew oħra, jew għax weħel kwarantina, jew għal sofra mart, jew inkellan kamwiet, użgur li laqtitna kif ngħidu fil-laħa mill-ħaj. Fil-fatt qegħdin nagħmlu dan il-programm kważi sentejn wara l-ewwel każ f'Malta li kien għall-ħabta tal-bidu ta' Marzu. F'dawn is-sentejn każijiet sal-bieraħ kellna 68,433 kważi 70,000 każ f'Malta. Illi minnhom irriżultaw 559 mewt. U għaddejna minn diversi mewġiet. Issa għaw minn għal il-mewġiet huma fil-baħar u għaw minn għal il-mewġiet huma fuq l-art. Pero għaddejna minn diversi mewġiet. Waqt l-ewwel waħda, il-poplu kien unit. Kulħadd anzi ħareġ iċabċaħ fil-gallarija niftakar jien, kien hemm il-jieli partikolari ħarġu jċaxfu fil-gallarija. Pero mbagħad minn wara s-sajf, meta ġew mewġiet oħra, bdew ifaqsu il-fazzjonijiet. Minu kontra u minu favur il-reġim ta' kondizjonijiet ta' s-saħħa pubblika. Ħanibda bik, Glenn. X'iġi l-bniedem biex jifforma l-opinjoni. U dik l-opinjoni mbagħad timbidel. Għaliex fil-bidu aħna bħala pajjiż konna uniti. Ġifi ġara xi ħaġa mbagħad viżavi il-Malti kif jaħsbu dwar il-saħħa pubblika u restrizzjonijiet. Ekku, Mario, fil-fatt, waħda mill-emozjonijiet ċentrali li n-esperienza matul il-pandemija hija l-biża. Fil-fatt, fil-bidu kif qed tgħid inti fil-bidu tal-pandemija fl-ewwel mewġa, kenna unità, kenna laqda. U di laqda ġiet għaliex fil-bidu l-informazzjoni li kien hemm fuq il-virus kien pjuttost limitat. Fil-fatt, il-bniedem bħal kull annimal ieħor għandna set ta' sistemi li niddefendu rwieħna meta naraw li ħajkonna hawn xi tip ta' teddida ta' ġejja lejna. U l-biża tista' kapaċi tagħmel it-teddid jidher iktar imminenti. U fil-fatt fil-bidu meta aħna konna limitati bl-informazzjoni li kellna dwar il-virus, il-biża ġelitna ngħidu orrajt mela ħanżommu pass lura u ħanaġixxu b'mod illi inżommu l-virus at bay. U r-riżultati kienu tajbin fl-ewwel mewġa. Ekku. F'Malta at night. Ekku. U apparti minn hekk fil-bidu
meta bdejna nappella għal biżan kam minnaħat tal-autoritajiet tas-saħħa, kenna end goal. Kulħadd f'moħħu għal orrejt, mela jekk ħanamlu hekk, fl-aħħar ħajkonna ħajjitna lura, ħanieħdu ħajjitna lura. Jiġri dak kien l-outcome tagħna. Allura aħna meta kenna din il-biża, issew kenna din il-weda fl-aħħar illi lajja darba jiġi b'aċċin. U diġa b'ċertu għaqda. Ekku. Pero mbagħad infilsa fazzjonijiet differenti. Għax mbagħad li ġara kien hemm. Iż-żmien, jiġifieri għax tawwa l-żmien. Iż-żmien twal u aktar minn hekk, meta ġie l-vaċċin, Isu l-end goal, l-nis ma baqawx jaraw, orrajt, ħadna l-vaċin, allora issa x'nagħmel? Issa suppost għandi ħajti lura jiena. Mentri meta aħna kunu qegħdin nibżgħu. Qed titkellem nerġgħu nakkwistaw il-libertajiet li kellna li nisimu aħna mbagħad nitkellmu anke mal-Partit Popolari. Fil-fatt, Joe, fl-ewwel mewġa mhux f'Malta, imma fl-Ewropa u fil-bqija tad-dinja kienet tal-biża, ġifieri aħna rajna trakkijiet tas-soldati, aħna għadna tal-eżerċitu Taljan, jieħdu lill-katafri tal-anzjani mid-djar tal-anzjani biex jindifnu. Dak is-sriebet ta' trakkijiet tas-soldati fl-Indja, oqbra tal-massa. Ġifieri, il-Brażil, McDonald's illi l-Unjoni Ewropea nqabdet fuq sieq waħda. Mhux veru, għaliex qatt ma ffaċċajna xi ħaġa simili. Iva, naħseb dal-fenomenu huwa parti minn dak li propju kien jagħti għajt Glenn, ġifiri. Meta, anki fuq livell personali, ġifiri, meta inti tiġi xi ħaġa fuqek li ma kontx qed tistennija, li ma kontx preparat għaliha, u li allura taħżdek, inti għandek għażla. Jew taħrab, tipprova taħrab minna, dal-prinċipju il-flight or fight. Jew inkella tiġġildilha. U kif qed tgħid inti l-istati membri tal-Unjoni Ewropea inħasdu għaliex ma kinux jistennewha, ma kinux preparati għaliha, u fl-ewwel ġimgħat kien hemm paniku. Inkluż mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri l-Unjoni, aħna meta nitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea, irridu anke noqogħdu attenti illi ma nitfawx kollox f'qoffa waħda. Kollox fi Brussel. Le, jiġifieri l-Unjoni Ewropea x'inhi? Min jieħu d-deċiżjonijiet? Jiġifieri m'hemmx persuna waħda illi. Però ġew dak iż-żmien kien hemm il-paniku fost min imexxi. Però donnu ċertu għaqda u solidarjetà bejn il-poplu li din irridu nagħmlu xi ħaġa dwarha. Meta mbagħad il-gvernijiet u l-Unjoni Ewropea donnhom staqbilha u sabu saqajhom u bdejna noħorġu bil restrizzjonijiet u bir-reġimi tas-saħħa pubblika, bdiet tikber il-mewġa mbagħad tan-nies li huma kontra dawk ir-reġimi. Jiġifieri jiena llum stedint ukoll lid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika u l-Ministeru tas-Saħħa biex jibatuna rappreżentant, però ma batunniex. Rita, inti differenti minn dawn it-tnejn min-nies illi għandna magħna l-Joe u l-Glenn, dak li jitkellem f'isem l-Unjoni Ewropea u l-ekonomista, inti tirrappreżenta partit politiku. U intkom bħala partit politiku ħriġtu għat-tabla ħabel kontra ir-restrizzjonijiet? Eżatt, għaliex aħna nemmnu li l-persuna bħala individwu għandha number one li tkun informata b'dak kollu jekk pereżempju għan nitkellmu fuq il-vaċċin. Mela l-vaċċin jiena nemmen li l-persuna tkun informata x'fih il-vaċċin, x'inhu ma l-effetti ta' wara l-vaċċin u jekk inqala xi ħaġa wara. Li persona tkun ħadet il-vaċċin, per eżempju, tingħata s-sapport u l-għajnuna. Apparti l-protokolls li ma kienx qed jiġu miżmuma minn naħa tal-awtorità għall-vaċċini differenti, bħala manifutturat aħna li għandna l-Pfizer u Moderna fil-pajjiż bħalissa. U apparti dan kollu aħna bdejna nisimgħu il-poplu hemm barra, għax aħna bħala partit nirrappreżentaw il-poplu. Ma nirridux ninsew ukoll li dan laqgħat għalkemm COVID kienet il-problema, però inħolqot problema oħra li hija l-att psikoloġiku. Fejn rajna pereżempju tfal
اتبعتو كل كلهم يقعدوا البوت مش فيري اتقبل مال اكونوميستاش وقالي كلش بدا من البيزا البيزا هي شحاجة ازعت او ينا نعمل اللي كنا نقاس تا انفورماتيوني ان برا والبوبلو كيف قال طيب جلن ما كنش انفورمات بزيت الورا اسو البيزا حكمت رغوات الديفيزيوني اللي سميت انتي بحالسا كيكو كنا قبل كيف طيب ملا البوبلو كنو نيت اشكلو ايم ملاحنا هنهورجو منا يمكن اما شجارة متى دهلو دو الريستريزيونيت في السيخ برزمبيو بالباس ومش بالباس ديك خل او ديفيزيوني راينا هفنا برزمبيو وادوة السيخ بقالسا بولينج في السكيال بولينج من فالو هرشينا هاتو انت ما هاتوش ملا ترسا اشهدية اجان الكنترول والبزا اجو في ردون اللي دو انهارسو ليوم الكوفيد مش اتنيت ما كينيتش البروبلما اما مبات يردونا راو البروبلمي تاورا اللي هما سيكولوجيكي Mario, għax anki staqt inkompli ftit fuq dak illi bdejt bih. Għax konna qed ngħidu allura mela fuq livell ta' issa Unjoni Ewropea f'dal każ, jiġifieri ma' fuq livell globali. Fil-bidu kont qed ngħid l-istati membri tfixklu wkoll, jiġifieri b'mod naturali bħalma ma jagħmel. Kul ħattu bħal ma nagħmlu aħna, inti tipprova taħseb għar-rasek. Ġifieri allura l-istati membri bdew anki jaħsbu sakemm irrealizzaw u ma naħsibx li damet ħafna ġimgħat. Irrealizzaw u kien hemm ħafna kontradizzjonijiet fl-azzjonijiet li ħadu. Għax inti meta kulħadd jimxi għar-rasu naturalment m'għandekx unjoni u m'għandekx uniformità. Imbagħad bdew jirrealizzaw isma. Din l-isfida kbira ma nistgħux nirbħula jekk ma ninaqdux fl-imkien. U allura fil-bidu beda kien qed ikun hemm għajnuna bej stati membri differenti fejna fejn semmejt l-Italja, jiġifieri kien hemm diversi illi bdew jagħtu l-għajnuna b'modi differenti jekk qed ngħidu naturalment pajjiżi viċin, mhux vera jiġifieri naf l-Awstrija, il-Slovenja jinna fil-Ġermanja. U sakemm bdew jaqgħu l-affarijiet f'posthom. U allura anke dak li qatt qabel. Biex fl-Unjoni Ewropea issir xi ħaġa, ma jkunx hemm persuna waħda illi tajt ħanamlu hekk hawn jien niddeċiedi ħanamlu hekk. L-Unjoni Ewropea tant għandha strutturi differenti ta' rappreżentanza demokratika. Biex ngħidu hekk. U istituzzjonijiet differenti. Però restrizzjonijiet mhumiex demokratiċi, restrizzjonijiet jaqgħu fuq hekk ċomp, jiġifieri jew tagħmilhom jew inkella tiġi diskriminat. Imma issa minuta waħda. Jiġifieri mela, iridu jsiru diskussjonijiet u pjanijiet biex wieħed jara x'se jagħmel. Issa, wieħed jista' jaqbel, wieħed jista' ma jaqbilx, naturalment, u jien m'iniex hawn. Biex niddefendi l-Unjoni Ewropea, jina qed nipprova anki nagħti stampa forsi iktar ċara ta' kif isiru l-affarijiet. Issa, m'għandix dubju illi meta l-affarijiet bdew jaqgħu f'posthom kien hemm iva azzjonijiet illi f'dak il-moment minn ġifieri abbażi ta' xjenza, abbażi ta' tmexxija ta' pajjiż u pajjiżi fl-imkien illi rridu jittieħdu u bdew jittieħdu. Issa ir-riperkussjonijiet bla dubju imma naħseb jiena għadna sal-lum hemm ħafna risposti mistoqsijiet li mhumiex imwieġba. Jien hekk inħol. Jiġifieri kif appena mbagħad ftehmna x'irridu nagħmlu. Imbagħad beda il-reżistenza pubblika u rridu ngħidu li l-protesti mhux f'Malta biss kien hemm, jiġifieri inti rita. Imma jinnik iktar ngħid għax il-ħaġa bdiet titwal. Il-protesti intom meta titwal lejn anke il-website tagħkom tagħtu indikazzjonijiet anke ta' protesti kbar li saru fil-bqija tal-Ewropa. Eżatt, fil-bqija tal-Ewropa tista' tgħid mill-bqija tad-dinja, jiġifieri meta tara worldwide demonstrations hemm barra u bħalissa hemm ukoll. Ma nafx qed issegwu x'inhu għaddej minnaħa tal-Kanada, per eżempju, fejn ħarġu trackers. U dawn kollha tipprotestaw għaliex għax irridu l-libertà. Ġifieri diġi taffettwata b'mod li l-individwu qed ibati minnaħa kompluta mhux minnaħa ta' COVID biss. Apparti dan kollu ma rridux ninsew fejn tidħol l-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea għamlet deċiżjonijiet
fejn isa imponiet fuq il-pajizi li huma membri mill-Unjoni Ewropea u ma tax spiegazzjonijiet ċari. Ġifieri din ma rridux ninsewha wkoll jiena ma nħares biss lejn il-Gvern Malti li forsi żbalja bir-restrizzjonijiet imma minn fejn ħarġu r-restrizzjonijiet, min qed jagħmlu l-Gvern ir-restrizzjonijiet. Apparti dan kollu l-kuntratti biex jinxtraw il-vaċċin iffirma tal-jom l-Unjoni Ewropea. Rabtet il-pajjiż, jiġifieri pajjiżna marbut li jibqa' jixtri dawn il-vaċċini, il-manifattur mhuwiex responsabbli għalli jista' jiġri, imma il-Gvern daħal f'nofs bejn l-Unjoni Ewropea. Però kien hemm ukoll l-arbil tal-awtorità medika tal-Unjoni Ewropea fil-fatt mhux kull vaċċin li ġie vvintat inatalu minnaħa tal-IMM is-saħħa li jkun distribwit mhux hekk hemm ċertu vaċċini li mhumiex applikati u xek, approvati. Jien dejjem immur għal sistema jew sistemi li bihom taħdem l-Unjoni Ewropea illi żviluppaw matul iż-żmien fil-ċirkostanzi u situazzjonijiet differenti tal-istorja tal-Ewropa u tal-Unjoni Ewropea illi xi drabi kienu bħal fil-każ tal-Covid biex jilqgħu għal situazzjonijiet li kienu tfaċċaw bħalma kienet il-kriżi ekonomika u finanzjarja. Oħrajn illi kien hemm ħsieb fit-tul. Imma hawnhekk nixtieq jiena nenfasizza illi meta ngħidu l-Unjoni Ewropea iddeċidiet, l-Unjoni Ewropea isa ordnat. Għandek per eżempju, l-għunet għandek il-Kunsil Ewropew, illi huma mamur mill-mexxejja tal-istati membri. Daw jiltaqgħu u jiddiskutu u jagħtu direzzjoni politika. Ma jagħmlux liġijiet. Imma mbagħad għandek il-Kunsil tal-Ministri illi fih rappreżentanza ta' ministri minn kull pajjiż differenti illi jiddeċiedu flimkien, hemm proċessi sħaħ. U allura inti tikkontesta li qed tgħid Rita li d-deċiżjoni ikunu imposti. Nikkontesta f'da sens li rridu nagħdu attenti meta ngħidu għax timponi issa jiena mhux qed ngħid li ġifieri l-Unjoni Ewropea tagħmel kollox tajjeb jew li jsir kollox tajjeb fiha. Imma hemm ċertu prinċipji u li sorry Mario, ma kultant. Però f'dan il-kuntest, għax inti qed waħda li dan ittieħed f'kuntest ta' emerġenza. Jifieri mhux kuntest normali. Tantu hekk illi meta pereżempju għandek regolament għandek il-pereżempju taċ-ċertifikat. Tajjeb, l-ewnet ikun ibbażat fuq ċertu prinċipji ta' proporzjonalità. Jiġifieri, il-miżuri li għandhom jittieħdu huma rridu jkunu proporzjonati ma' situazzjoni u temporani. Issa tajli temporani jinna sentej. Iva, ma jista' jkun li temporanju f'sitwazzjoni kbira bħal di. Glenn, f'sitwazzjoni kbira bħal din ta' pandemija il-qajmet pandemonju f'emerġenza. Allura jistgħu wieħed jissospendi element demokratiku biex iddaħħal is-salvagwardja tal-ġid komuni? Ara, mela aħna meta ngħixu f'demokrazija għandna obbligu soċjali, għandna social contract. Illi aħna kulħadd jiffirma għalih b'mod ipotetiku u lest li nissakrifikaw ċertu affarijiet għall-ġid komuni. Issa meta aħna qed niġu fi żmien fej għanna fenomenu li mhuwiex huwa beyond our control, ġifieri da mhux xi ħaġa li ġibna bih li ġibni aħna jew li ħloqni aħna. Irridu naraw kif ħa nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Issa din is-sitwazzjoni ovvjament kien hemm limitu ta' informazzjoni dwarha u bħala bnedmin l-istint tagħna u li nimxu b'kawtela fil-bidu, jiġifieri għalhekk forsi ħarġu ċertu miżuri li kienu estremi. Fil-bidu kien hemm il-kawtela, mbagħad donna bdejna niġru. Fil-fatt, il-mistieden li għandi issa li jagħmlu l-intervista aktar kmini xi ġranet ilu, jitkellem dwar anzi li għandna bżonn il-kawtela issa wkoll.
jiet nirreferi għall-ispiżjar Charles Mikallef li għandu koll esperjenza fil-qasam tas-saħħa pubblika, ħan nisimgħu x'qalli f'dan l-ambitu li qegħdin nitkellmu fuqu. Miej fuq il-linja għandi l-ispiżjar Charles Mikallef, grazzi li qiegħed magħna. U meta konna qegħdin nitħattu dwar il-programm tal-lum inti qed li jiena l-aħħar qed nitkellem dawk li huma favur il-vaċċin u lanqas kontra dawk li huma kontra l-vaċċin. Jiena nitkellem il-verità. Il-verità skont inti x'inhi f'din il-pandemonju tal-pandemija. Mela wnet grazzi Mario tal-istedina. Jiena nemmen ħafna li l-verità hija importanti f'ħajjitna. U meta ħadd il-ġurament bħalma jieħdu kull professjonist oħra, inti tintrabat li tgħid il-verità. Jien niftakar kuna ġernu naqraw il-ġurament u żammejtu fl-album ta' meta gradwajt. Inti kif jgħidu your body your choice. L-Ewropa qed tiddeċiedi fuq l-abort, sa dan l-abort mhux ġismek, mellek l-Ewropa tiddeċiedi titargumenta your body your choice. L-istess u għandu jkun. Jiena il-riċerka toġobni u għandi, kif taqbad tgħid, għandi likeness għall-riċerka, però l-riċerka jiena naqraw ta' critical eye. Inti l-riċerka qra imma mbagħad tikkwestjonja. Ħafna riċerkaturi stess qed jgħidu isma' li din li qed tibt jiena dil-paper, il-paper tagħna hija korretta sakemm marret for publication. Mela, x'inhu mal-mistoqsijiet tiegħek dwar il-prattika li qegħdin jitħadmu mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika u mill-gvern f'Malta? Jiena għandi ħbieb u nkellmhom, ngħidulhom ikkalmaw, islow jew naqra importanti, għax mhux qed ikollkom ċans taħsbu, irriflettu, imma tant qed ikollhom pressure u pressure minn ta' fuq jaħdmu birsilhom barra li mhux qed jaħsbu ftit. Ġennaw, inti qed kelma qabel il-pandemija, importanti qed jaħseb li l-papers jaqrhom darba darbtejn, għax inti għandek authors oħra li kollhom vested interest, imma parti dak li għandhom vested interest, anke dak li huma ġenwini. Għal-poplu, għal-poplu qed jismana, ma jaqrax ir-riċerka, inti fejn huma l-mistoqsijiet u r-riservi tiegħek? Jiena għal-poplu biex jifhimni kulħadd, ngħidlu anke mal-gvarat importanti rriflettu ftit. Nejdu għomek, enti għattara tfali jitħlu l-isptar. Tfal kritika, edin f'sat kritiku jimutu. Imma, għax jinaħdni marajt nisperaw, u jekk kien hemm, għax kien miskin jew xi azma kbira, jew komplikazzjoni toħra, ma fejn għandna l-isptar. Allora, enti ġa neħħejt biċċa u ċiħtaras biċċa mill-pressure, naw maħlubin, maħlubin. Għalli jinti tiffoka fuq il-gbar l-iktar juma vulnerabli. Jek għatmet tuħux il-vaċċin, imma aħsbu ftit mhux tildaġġ isna baqar kulħadd ġej biex tagħmlu l-ottimbru, isna production, laqas biss jagħtuk ċans taqra. Kont inti it-tfal għax qeta jiddifferenti. Min kemm għandna nħalluhom ħielsa mill-vaċċin skont inti ġifieri it-tfal sakemm jiżviluppaw kulli. Fil-medicina u nikkonsodraw adult ta' 12 sena. Mhux mentalment, il-moħħ jkun għadu ma mhux biżej biex jieħu deċiżjoni. Imma l-organi għalmenu sa 12 sena jkunu żviluppaw. Però jiena xorta. Inti qed tikkontendi li sa 12 sena it-tfal m'għandhomx jiġu vaċċinati. Mhux dik biss anke iktar. Ma jemma nimxux il-ġisem tagħna mhux għal doċċ. Kif jitoq nafs il-lejl inti sirt matur x'naf jiena. Però huwa fatt li għadna ma nafux biżejjed. Din jista' jiġi l-aqwa professur quddiemi long-term studies m'għandniex. Mela allura aħjar jikkonċentraw fuq min l-aktar għandu bżonn, l-vulnerabbli, l-anzjani, u kif qed kont ħanidek l-ewwel ma waqaf ta' xi bdiet li xi ħaġa oħra. Inti jekk xrajt mediċina għandek il-package insert qed taqra, is-saffarik jekk ma taqraħiex, allura għandu jkun hemm f'kull post fejn inti tieħu l-vaċċin.
kbira, bħal meta inti tmur f'ġim, jkollok disclaimer, jgħidlek l-owner ta' dan il-ġim ma jfax responsabilta jekk jintilfu xi basktijiet u smartphones, etc. Mela inti jkun hemm disclaimer, in-ners qabel ma tik il-vaċċin tgħidlek rajta di għand tmur tagħmel operazzjoni ħajtik il-lopju. L-istess jkollok tifferma l-konsent. Inti hemm ċertu riskju anke kir-riskju jkun rari ħafna, hemm hemm riskju inti li bdiet bdiet tagħtih nagħżla. U issa anke biex ma qatx ninsemmihom b'isimhom ċertu awtoritajiet tas-saħħa qed jagħtu exemptions u qed jisemmuhom. Mela allura qed jammettu li din tista' tikkaġunalek myocarditis, qed jammettu li tista' tikkaġunalek anafilactic shock. Smallest can be. Nispjegawhom ftit dawn għal min mhux mitħlet għall-klim. Itis, kull meta jkun hemm itis twister infection. Myocardium huwa l-muskolu tal-qalb. Qed tifhem? Anafilactic shock. Normalment jkollok reazzjoni allerġija qawwija ma mhix just rash fuq il-ġilda, deni ta' żiemel jista' jkollok u tuħ ta' nifs u ġieli jmutu. Hawn min jkollu anafilactic shock ikun allerġiku għal bee sting, jiġifieri valjanu naqra ammont żgħir kemm tista' tikvaljanu ż-żunżar. Imma dik innaqra kimika għax hawn min qed jgħid u inti mhux naqra żgħira tieħu vaċċin, imma kemm huwa inqas il-kimika ta' żunżar. Qed tifhimni? Ġifin deqtajt l-autoritajiet mumiex joħorġu il-riċerka sħiħa, il-verita sħiħa? Jien ngħid lek jafu għax kieku ma jgħidux x'isma ħajbdu nagħtu l-exemptions, jien qed ngħid il-bniedem bħala drittijiet għax inti l-ewwel qed jifuq in-nies hemmhekk kif ħatkellimhom. Għandhom ikun hemm bra ma jistax kun kull wieħed joqgħod jaqra l-karta u tiftaħ il-package insert bħalma jkollok kull prodott li tixtri mill-ispiżjar, imma l-menu tkun miktuba mal-ħajt. Li dan il-vaċċin jista' jikkaġunalek hekk u hekk biex inti wara ma tgħidx dana. U ħaġa oħra li nisma' nafux huwa li l-effetti tal-vaċċin jakkumulaw fil-ġisem, jistgħu jakkumulaw fil-ġisem jiġifieri dak li maġralek x'illum ma jfissirx ma jistax jiġrilek għada. Qed tifhem jiġifieri jiena min-naħa tiegħi noqgħod naqra lura, speċjalment fit-tfal. Fit-tfal m'għandux ikun hemm dik l-aġla. Ħalli għal-mien jikkonċentraw fuq min l-aktar għandu bżonn il-vaċċin. Jien qatt ma kont kontra l-vaċċin. Inħobb anke l-annimali għandi l-annimal tiegħi kollha vaċċinati u mhix kif jagħmlu ċertu nies jagħtuhom l-ewwel vaccine meta jkun għadhom papis jew kitis, jiġifieri jien anke annimal nagħti l-vaċċin biex ma niġix kwotat li jiena kontra l-vaċċin. Nirringrazzak Charles, il-pożizzjoni tiegħek hija ċara dak kien l-ispiżjar Charles Mikallef. Diversi punti interessanti anka b'mod razzjonali kif jixraq minn spiżjar li għandu wkoll ħafna snin ta' esperjenza. Rita, rajtek qed taqbel ma' ħafna mill-punti tiegħu speċjalment meta wera dubji fuq l-injezzjoni fuq it-tfal, is-side effects, ir-riċerka drittijiet. Mela, bilt ħafna ma' li qal Charles għaliex aħna ma rridux ninsew ukoll li dan il-vaċċin partikolari għadu għaddej bi-studji kliniċi. Ġifir dan għandu maġiex approvat bħala vaċċin, hija importanti ħafna li dik nifhmuha, ġie approvat bħala użu ta' emerġenza, però bħala vaċċin irid jgħaddi aktar minn studji ulterjuri. U hemmhekk jien għalhekk instaqsi, imma huwa wertit meta aħna naraw qed jgħidulna l-itfal li kellhom il-COVID u għaddew minna jibbildjaw l-immunity tagħhom u kapaċi jibqgħu għaddejn bil-ħajja tagħhom li mhur intihom dan il-vaċċin li jiena ma nafx kif ħajaffettwhom. Apparti dan kollu wkoll ma ninsewx in-natural immunity. Din fi pajjiżi oħra din qed tintlaqa u qed joħroġ anke pass għan-natural immunity, però sfortunatament f'pajjiżna dan mhux qed jiġi aċċettat. Però l-Iżvezja ppruvawha din u ma ħadmitx ukoll. Bħala natural immunity. Ejja, fil-bidu ħallew il-kopo poplu kollu jekk jista' jkun fil-fatt laqas għamlu restrizzjonijiet, ma nafx jekk Joe jistax in-Nord tal-Ewropa kienu ħafna iktar inqas restrizzjonijiet propju minħabba di tal-herd immunity. Però ma tantx ħadmet għax imbagħad xhur wara kellhom jagħmlu restrizzjonijiet.
Imma mbagħad hemm mod kif tagħmel ir-restrizzjonijiet u apparti dan kollu ma ninsewx fejn il-Ministru Fern kien ħabbar li aħna lħaqna l-herd immunity li kellna 70% tal-poplu li kien hemm laqam. Jiġifieri n-nies hemm barra. Herd immunity ma mhux għaliex il-poplu marat bħal tal-tramuntana tal-Ewropa, imma għaliex il-poplu vaċċinat. Mela. Fuq rigward teħed għall-Ministru Fern huwa rrid jgħid 70% l-poplu kien ivvaċċinatu hemmhekk kien tlaħqet diġà il-herd immunity. Però ma ninsewx ukoll li min-naħa tal-World Health Organization ukoll jikkunsidraw anke min-naħa tal-CDC li l-herd immunity hija effettiva fejn rajna tobba jitkellmu speċjalizzati anke viroloġi fejn qalu iva l-herd immunity tħalli l-effetti u Irrid inserraħ ras il-semija li għedi jisimawna mid-djarja u mil-karozzi u feqedin. Illi għajdu isma, Mario ġib kelli ma tajbin illum imma it-tobba fejnum. Tobba ħajkonna, fil-fatt se jkonna iktar il-qoddim lil-Dr. George Grek illi mija u sen kunu għeddin nistaqsuħ mbagħad ċertu domandi li mhix su propju il-medika. Pera ejja nieħu issa l-impressjonijiet li ħafu l-intervent ta' Charles McAuliffe, l-ekonomista Glenn Spiteri, speċjalment meta semma anke dwar manipulazzjoni tar-riċerka, żommu l-kawtela, raw it-tekritiki l-għaj, daf emerġenza qed isir jew veru qed għaddej ir-rax. Mela, il-proċess ta' riċerka kif taf Mario huwa tekniku. Meta anke awturi jissottomettu artikli għal riċerka, eċetra, jgħaddu minn proċess ta' peer review. Ġifieri da, ovvjament jekk ikunu ġurnali kredibbli, ikunu ġurnali li ġew artikli ġew inqraw minn diversi nies, diversi esperti, eċetra. Ġifieri ikunu għaddew minn diversi rounds ta' revizjoni, eċetra. Importanti ħafna ħalli nħarsu li l-riċerka b'mod kritiku nistaqsu l-mistoqsijiet, però mill-banda l-oħra hemm riċerka li ħatkun qiegħda hemmhekk hija kredibbli. Jekk tkun f'ċertu ġurnali hija kredibbli. Għaldaqstant ma rridx ukoll ma rridx li nidher li mhux qed naqbel ma' Charles għax għajjem punti tajbin ħafna u kif għattint kien razzjonali ħafna wkoll. Speċjalment fit-trattat ta' lejn it-tfal biex inkun daqsxejn iktar kawti, neħendeljaw daqsxejn iktar l-informazzjoni kif skont kif toħroġ. Imma the fact of the matter illi din hija kollha f'kuntest ta' emerġenza, ġifieri ovvjament la darba inti kollok ħafna informazzjoni mbagħad kulħadd taref, I mean dak huwa hindsight bias. Illi aħna wara li joħroġ kollox. U l-politiku jrid jaġixxi, ir-riċerka trid il-ħin. Imma l-politiku jrid jaġixxi u la jrid jaġixxi ma jistax joġob il-kulħadd f'salt. Ekku. Taqblu miegħi jiġifieri fis-sena l-ewwel sena tagħha di konna jiġifieri apparti li dak li konna qed ngħidu ejja nagħmlu l-affarijiet li hemm bżonn hekk hemm bżonn noqogħdu ġewwa. Imma tiftakru li konna imma dal-ditt il-qima meta ġejja, ditt il-qima meta ġejja. U għad U iva ma jistawx jħaffu ftit u jitħolaw dak li qed tajt inti. Il-pressure li sar. Jiġifieri fis-sens isu koll. Ma nix soluzzjoni għaliha di imma kienet jieħu żmien jiġifieri biex isir dal-proċess kollu li jista' jkun u wieħed jgħid illi kien maġġel wisq ma naf. Mela, interessanti l-argumenti tiegħek ġew qed tajt. Sakemm waslet l-injezzjoni til-qima, iwa kemm ħajdumu ma jiġu ma jaslu bija. Meta waslet qalu imma di m'għaddi żmien biżejjed biex nittestjawha. Jiġifieri inti ma tirbaħ qatt. Għaliex għax qegħdin f'sitwazzjoni ta' emerġenza tirrikonoxxi ħdarita. Iva, għax imbagħad naħseb jiena wkoll bdejna naraw l-effetti min-naħa tat-tilqima fejn qal semma anke Charles iktar kmieni. Daw l-effetti ta' myocarditis fejn issa supposti tinħareġ exemption għal min sofra dawn l-adverse effects u mhux hekk biss meta naraw l-various adverse effects mad-dinja minn dan it-tilqim qed naraw li r-rati huma xokkanti. Jiġifieri jiena dik tinkwetani wkoll jista' jkun forsi għax sar kif qed tajjeb ħafna inti baġla forsi kien hemm dik in-naqra pressure. Imma ma rridux ninsew jekk qed naraw xi ħaġa għaddejja ħażin.
irridu waqfuha, ġifieri rridu naraw nirrikonoxxu li jekk hemm xi ħaġa ħażina nirrikonoxxuha. Jiddaqbel 100% Rita, għax dan huwa parti anki mill-proċess demokratiku ta' illi inti jkollok opinjonijiet differenti li mhumiex dejjem biss opinjoni. Imma inti qed tħoss l-affarijiet, qed tara l-affarijiet kieku ħadd ma jitkellem jista' jkun illi jkun hemm min ikun jaqbillu illi jibqa' għaddej kif kien għaddej. Ġifieri jien assolutament. Jgħidu li jgħidu hemm ħafna conspiracy theory sewwa. Illi jgħidu li hemm ovvjament qliħ tal-ira għalmin. Għalmin għaddiet l-utijaw bħala til-ima u qed jikkummerċjalizza mad-dinja kollha. U fil-fatt, għax qajjim punt interessanti hawnhekk Mario. Meta aħna mela aħna kellna pandemija, pandemija anka biex tipproċessa hija xi ħaġa kbira. U laqtitna kif għattint fil-bidu fil-laħam il-ħaj, bidlit inna ħajjitna minn from start to finish. Issa meta aħna kellna dil-bidla enormi li affettwat inna ħajjitna b'dan il-mod tant. Qawwi, irridu nispjegaw, irridu nsibu mota kif nispjegaw dan il-fenomenu kbir. Allura irridu nsibu mota kif nispjegaw b'mod proporzjonalment kbir daqs dil-emerġenza li kellna qoddim. Ġifieri jekk jiena. Però Rita għaltlek illi spjegazzjoni fuq jinna fuq is-side effects tal-ima m'donna mhux ħirġa, inti meta tixtri xi ħaġa biex toħodha pillola jew injection, ikollok dik il-karta li tgħidlek is-side f'din l-affari mhux Charles qal l-ispiżjar Charles qal li issa jkun hemm tabelli mwaħlin maċ-ċentri fejn qed jingħataw l-injections, isma da l-benefiċċji u dawn bla dubju naqbel ir-riski. Iba nafu maċ-ċar daw Mario. Eżatt, jekk kont ħanajt. Kif ġew? Xi ħadd jaf preċiż issa I stand to be corrected naturalment għax jimiriex banifi. Issa nsaqsu lit-tabib George Grey. Iba jiġifieri hemm xi lista diħa tagħmellek hekk. Dan il-żmien bil-fors għandi dubji tiegħek mill-FDA ma fuq l-approvazzjoni teżisti u l-side effects din imniżlin. Però mhux qed jingħataw lin-nies. Eżatt. Ma nafx. Inti ħadd injection, ħadd ma tak xi leaflet jew xi karta photocopy bl-instructions jew. Le jien kont qed ngħid f'sens ta' għax anki inti semmejt il-miżinformazzjoni u d-diżinformazzjoni. Ġifieri bla dubju li kien hemm ħafna u ħafna informazzjoni mhux korretta, jista' jkun forsi għax ma kienx u għadu mhux ċar ta' jekk qed tgħid side effects, jekk qed tgħid affarijiet oħra, allura mbagħad jibdew joħorġu daw. Rita, f'dal kuntest, inti tirrapprezenta inti deputat mexxej tal-Partit Popolari. Jekk forsi nista' nsaqsik din il-ġlieda jew din il-kawża viżavi d-drittijiet tal-Maltin kontra r-reġimi tas-saħħa pubblika. Kif tinfilsa fil-filosofija tal-partit? Jiġifieri in-nies hemm barra illi erbatim oħra ħajissejħu għal-vot. Fiex jemmen il-Partit Demokratiku? Ġifri, kulħadd jagħmel li jrid? Anarkija? Le, mela, bħala partit, aħna nħadnu ħafna l-valuri u l-prinċipji tal-persuna. Issa fil-fatt anka bħala slogan għal-elezzjoni ġenerali ħajkun familja, nazzjon u libertà. Għaliex dawk huma l-fundamentali ta' pajjiżna, ġifri dawn ma rridux ninsew. Li b'dan kollu, issa aħna s-suġġett illum huwa l-COVID, ġifri ħan nitkellem rigward il-COVID u l-pandemija minn anfisha. Intlaqtu ħafna familji u familji li għadhom qed ibatu sal-lum li tilfu l-impjieg tagħhom li ma setgħux jiltaqgħu pereżempju ma setgħux anke jmorru jaraw ġenituri eżiż tagħhom ġewwa homes. Din hija realtà. Imma mhux propju biex nissalvagwardjaw is-saħħa tal-familji tal-vulnerabbli. Min ti tittara mbagħad irrid ikun hemm bilanċ fejn inti taf li għandek anzjana fl-aħħar ħin ta' ħajjita li tixtieq tagħna l-binta jew il-bina. Jien għandi nċaħħadha meta naf li m'hemmx periklu meta mbagħad naraw bir-rispett kollu. Film festival jew li kellna dal-aħħar tal-Molta Festival.
Mela għammek t-naraw rux ma dan jis li kienem minnu manka bla maskri u supretenta s-saha għalet għajt jihdu passi. Imma nsjana edha ġuħum di mux ħatar aktar il-binta u il-bina ħanċaħħa dajjen. Ġifri għammek daħal minn lat ta' familja, minna ħata nazzjon. Ma nix dubju kif. U għammek rajtu ksir ta' drittijiet tal-bniedem. Zguru, għajmin, diċa ħagġa li ma nafx għank titkun umanitarja, taf kif ġifri jina li għam bħala partit aħna nirrispettaw ħafna l-familja aħna kollha ġejji minn qasam ta' familja fis-sens m'għandniex tista' tgħid bħala anke bħala kandidati mhux dak it-tip li għandna xi diplomi jew hekk. Aħna nies komuni nies ta' familja li qed nitkellmu f'isem familji oħra. Ġifieri dak hu il-Partit Popolari. Intom tgħidu li titkellmu f'isem il-poplu. F'isem il-poplu. Però m'intkom xi wieħedkom għaliex biex titkellem f'isem il-poplu mhux bil-forsi tkun partit politiku, tista' tkun ukoll pressure group. Fil-fatt miegħi fuq il-linja għandi l-Paul Ketkuti, il-kellim ewlieni għall-Movement tal-Libertà f'Malta. Bonġu Paul. Tista' tkun ukoll pressure group. Fil-fatt miegħi fuq il-linja għandi l-Paul Ketkuti. Paul, qed tismani? Nsemmilkom. Naħseb li kont qed tissegwi xil-partit tal-programm. Kull minna tissegwina u nsellem speċjalment Rita li naħdmu ħafna flimkien. Ekku, bonġu Paul, jiġifieri ħanibda b'mistoqsija għaliex minnu favuru minnu kontra. Intkom ma tappartienux lil dawk li jgħidu lil-COVID hija ħrafa mit. Għax hawn min jgħidek. Għaliex minu favuru minu kontra. Intkom ma tappartienux lil dawk li jgħidu Mela, nerġaw nitħlu ma' Paul iktar tard għaliex hemm xi ħsara teknika issa nirranġawha il-bello della diretta. Ma' Paul nerġaw inkunu iktar il-qudiem. Kont qed tgħid li Rita illi il-Partit Demokratiku qiegħed għal familja għal nazzjon u xejn. Però intkom tagħmlu ħafna saħħa fuq id-dritt tal-individwu. Issa, biex ikollok familja u biex ikollok nazzjon, l-individwi jiġi flimkien. Jiġifri jridu jagħmlu dak li Glenn għal il-kuntratt soċjali. Hemm obbligi u hemm libertajiet, ma tistax tisħaq fuq il-libertajiet biss. Mhux hekk. Jiġifieri f'kuntest ta' pandemija jien għandi nkun responsabbli għal ħadd ieħor. Le dik dejjem, jiġifieri importanti imma tittara mbagħad il-bilanċ il-bilanċ u il-bażi. Aħna qed naraw dan kollu. Mingħajr provi xjentifiċi, jiena kemm il-darba jinxtaqt li kien hawn Dr. Melillo pereżempju hawnhekk, meta jistess sa tgħid ħani nikwota x'qalet, il-maġġoranza tal-vitmi mhux kompletament imlaqma. Imbagħad ftit wara tal-ġranet ilu nisimgħu il-Ministru Fern fejn qal l-aħħar ġranet jekk il-persuna tkun pożittiva għall-COVID u din tittajjar b'karozza tiġi mniżla li mietet waqt li kienet pożittiva għall-COVID. Jiġifieri diġà hemmhekk ma nafx jien konfużjoni anke bħala statistika ta' kemm vera nies mietu bil-COVID per se. Ġifieri daw aħna mhux qed noħorġu hemm barra minn qed nitkellmu mingħajr ma naraw l-affarijiet minn aspett. Imma jekk wieħed pereżempju waqab sellum u kiser rasu u ittieħed l-isptar u meta swobbija ħsabu li kien kellu l-COVID, dik inċidentalment huma mhix bil-COVID imma miet bil-waqgħa tas-sellum, però bl-istatistika għaliex kulħadd irid ikun l-istess la kellu l-COVID fil-pont tal-mewt mela dan jiġi bħala COVID diseased. Jiġifieri din hija sitwazzjoni li smajt il-Ministru jitkellem fuqha. Glenn, ma nafx it-tiċiżi t-raġa. Efemni, naqbel ma' Rita li qed tgħid għax huwa importanti li mela jekk aħna għandna l-awtorità tas-saħħa, hija awtorità pubblika ovvjament, u kemm jista' jkun trid tkun trasparenti. Għax inkella meta m'għandniex trasparenza, ovvjament in-nies ħajjistaqsu ħajkunu jistgħu jisfiduċjaw l-awtorità li qed toħroġ il-miżuri. Jiġifieri mhux il-metodoloġija trid toħroġ u trid tkun ċara. Marriex nidher li qed ma nemmenx l-awtoritajiet jew whatever, imma hija importanti ħel inkunu trasparenti bil-mod ta' kif qed isiru l-affarijiet għax inkella ovvjament in-nisħa jistaqsu, n-nisħa kapaċi jitilfu l-fiduċja fil-miżuri li suppost qegħdin hemmhekk biex jipproteġuhom. Nerġgħu nagħmlu kuntatt ma'
Paul Ketkuti, Paul, et tisma nissa? Iva. Skużana tal-technical fault tal-bidu. Paul, biex niftehmu eżatt, għaw movimenti fid-dinja, inkluż f'Malta, li jgħidu li l-pandemija hija ħrafa, hija ħolqien tal-politiċi u ta' dawk li jridu jbijaw il-mediċina. Intkom tappartienu jew ma tappartienux għal din il-filosofija? Jiġifieri il-pandemija hija verità jew ħrafa? Mela, ħalli niċċaraw l-affarijiet. Il-pożizzjoni tagħna aħna qatt m'għadna li l-COVID ma jeżistit. Sewwa. Aħna dejjem qegħdin ngħidu illi l-COVID oriġinali llum m'għadix teżisti. Jiġifieri meta qegħdin ngħidu l-COVID dik li kienet il-protein fil-bidu mhuwiex virus. Jiena mill-att ta' xjenza set nitkellem. Illi analizzajna mhux jien biss iżda l-laboratorji kollha analizzaw is-sistema. Fil-fatt meta sejbu r-rapport dejjem jindikale dip protein in blood, spike protein. Qatt ma jirreferi fir-rapporti xjentifiċi fuq virus. Virus jista' jkunu ħafna tipi ta' virus ta' flu. Issa jekk immorru mill-lat imbagħad tal-PCR test. Il-PCR test propju ma jaqrax il-protein, jaqra l-viruses. Iġifieri dan mhux qed ngħidu jien biss, dan qalitu anke CDC. Fejn is-CDC illum irtirat bażikament il-PCR test, il-liċenzja tiegħu. Jiġifieri min għadu qed jopera l-PCR test illum qed jopera mingħajr liċenzja. Però ma nixtieqx bil-Malti naħlin il-ħin tiegħi li għandi magħkom propju fuqek ħa wassal propju dak li n-nies qegħdin jistaqsu hawn barra fit-triq għax aħna dejjem inkunu l-vuċi tal-poplu kemm jista' jkun. U ħa wassal ħafna dokumenti għaw ħafna domandi fejn in-nies qegħdin jitkellmu fuq daw l-affarijiet fosthom. Però ħanajdlek, Paul, inti ħriġt in-nies fit-toroq, sewwa inti għamilt diversi protesti il-belt, ma qatt ma kellek l-eluf, ġifieri ġieli kellek ftit tużżan u ġieli kellek ftit mijiet, ġifieri il-poplu donnu mhux qed jisma' l-ajta tagħkom fil-maġġoranza tiegħu. Ħanajdlek il-poplu jekk tara l-ikbar tliet dimostrazzjonijiet li saru naħseb illi kienu bl-eluf. Però dejjem kwotati differenti. Jiġifieri meta tara Republic Street kollha mimlija bin-nies, naħseb jiena tiġi tikkwotahom mijiet. Nkunu qed naħlu l-ħin bażikament nitkellmu fuqha. Naħseb il-ħin nistgħu nuża ħafna. Tajjeb, mela nuża ħafna ħjar, ejdilna. Dak li kienet jingħad fil-programm. Speċjalment l-ispiżjar kellem vera tajjeb. Jiġifieri Rita tkellmet tajjeb ukoll. Le, perswas li jem min jaqbel miħak, mux bil-forz. Fuq il-top bandi l-tabib George Grek u koll fuq il-linja, pero... Sallimnu l-doktor Grek, il-doktor Grek nafu sewa jien. George għamel karriera kbira u twila fil-qasam tal-ġlida kontra id-droga f'Malta. Bonġu, doktor Grek. Bonġu. Ħankoplu nisimaw ftit lil-Paul jitkellem, mbagħad intervjeni. Mela, waħda mill-affarijiet li nisaw barra tisaqsu malfejn fuq il-medja u fuq il-televiżjonijiet ma natax l-edukazzjoni fuq il-COVID kif għandhom jittekiljawha meta bniedem jiġi infettat. Għalfejn il-mediċini sparixxew minn fuq l-iskaffi qabel ma deret il-COVID, meta konna nafu li ċertu mediċini huma effettivi, bħalma huma r-remdesivir, bħalma huma l-hydrochloroquine, ukoll mediċini oħrajn li huma herbalistiċi. Għandek eżempju l-vitamin C, il-glutathion, għandek iż-żink, il-potassium. Jiġri hemm ħafna affarijiet illi ġew. Bażikament, id-devjati mill-poplu.
li daw kienu effettivi immensa me. Paul, iġifiri l-implikazzjoni ta' diskors tijak huwa li dawn skont inti tneħħew biex tiġi t-tilqima u xi ħadd iddaħħal pagatella liri il-manifattur. Hekk qed tgħid? Mela ħajwiex bekk ftit it-tabib jekk l-ispiżjara żvujtawx minn dawn l-affarijiet li inti qed tgħid minħabba fek. Da naħseb huma ħafna ħmerijiet li qed jingħadu. Qegħdin quddiem sitwazzjoni vera ħriq issa għall-grazzja tal-Alla ġi naqra minnha. Imma jekk tara x'ġara s-sena l-oħra u s-sena ta' qabel, konna qed ngħixu dramma li jiena qatt maddejt minnha u naħseb ħafna nies qatt maddew minnha. Nies li batew ħafna, nies li mietu, jiena ma nista' qatt ninsa dik ix-xena minn Bergamo. Fejn l-armata taljana għax tant kemm kien hemm nies li mietu u ma kellhomx fejn jitfnuhom, kellhom joħorġuhom fuq it-twiebet fuq trakkijiet tal-militar. Dajjem ismu żbuħ, il-speċjalisti qed jgħidulna ċaru tont. Ħerġin minna din għaliex inħabba f'ħafna fatturi. L-iktar waħda importanti hija l-vaċċinazzjoni. Kieku ma kenniex il-vaċċinazzjonijiet. Kieku għadna qed naraw daw il-mijiet l-eluf l-Amerika issa se jeħu kważi l-miljun mejtin illum jew għadha. Miċri dik il-vaċċinazzjoni tkiet waħda mill-aqwa armi biex il-virus jibda jxedi. Kien hemm fatturi oħrajn mill-mitigation ngħidu l-mitigation. George, ħani fuftit hemmhekk. Meta smajt lil-Paul jitkellem. Paul, għaliex il-diskorsi tijak ovvjament qegħdin fuq il-Facebook page ta'kom, inti s-sostni u s-sostni b'saħħtek kollha. Illi t-tilqima li qed tingħata hija esperimentali. Di xi tittejt biha u xi provi għandek li din hija esperiment? Mela, hija ċara ħafna. Kull min jidħol fuq is-sajt tal-FDA. Tas-CDC, tal-EUA, li dawu ma l-licenzjaturi, bazzikament l-licenzjatur, propja u għal-FDA, u ma jautorizzaw l-ewel il-vaċini għal-ġossu, issa mbagħad għandek il-CDC u l-EUA, issegwu dak it-tajt l-FDA, l-FDA, il-Food and Drug Authority, issa. Dan hekk tidħol fuq is-sajt tagħhom jgħidlek biċ-ċar daqs il-kristall. Hija emergency use authorization, phase trial number 3. Jiġifieri ma naħsibx tista' tkun ċar iktar minn hekk. Tajjeb, it-tabib George Grech, din qed jgħid illi u għandu l-provi skontu illi din hija esperimentali. Jiġifieri aħna qisna ġrieden bojot li fuqna qed jesperimentaw. Le, mhu qed jesperimentaw xejn. Is-soltu meta jinħoloq vaċċin jieħu ħafna snin biex jiġi pruvat, jgħaddem minn ħafna trials. Issa llum ix-xjenza dawn is-snin biex ngħid hekk qarbithom ħafna, naqsithom ħafna. Imma dan mhux qed isir esperimentazzjoni. Din għandna kellna kriżi quddiemna u qed għandna sa ġertu punt u l-produtturi ta' daw il-vaċċin u tal-mediċini, anke tal-mediċini fejn is-soltu kienu jieħdu snin twal biex jagħmlu r-riċerka, din tqasret. Se tawsaru l-affarijiet oħrajn jista' jkun. Imma żgur salvaw miljuni ta' nies salvaw mill-vaċċini u mill-mediċini li għandna f'idejna. Kieku qed nesperimentaw qed nesperjenzaw diżastru enormi, katastrofiku kieku. F'dan il-kontest, Paul, allura inti tikkontesta din l-istqarrija tat-tabib li kieku mhux qed tilqima in-numru ta' mwiet huwa ħafna kbar? Tarannak ma naqbilx miegħu u ħanajlek il-għala. Għax da bdejna bil-vaċin bil-1 u bit-2. Għadna ħanatu l-ewwel wieħed u t-tieni wieħed. U qalu li ħajqfu hemm, però aħna konna nafu bil-qudiem li da mhux ħajkunu t-tnejn, daw ħajkunu t-tminja minn vaċini. Jiġifieri daw it-tnejn fallew. It-tielet wieħed ura biċ-ċar falla, da mhux qed ngħidu jien, dan huwa statistika jiena qabbel dis-sena ma' s-sena l-oħra eżempju. Meta kull ma għadna tajna konna s-sena l-oħra, konna għadna tajna biss madwar
31,000 vaċin. Illum tajna fuq miljon bit-tielet doza b'kollox. Ġifier l-ewwel, it-tieni u l-booster. Il-każi tal-mewt is-sena l-oħra kienu 273, da proprju sal-4 Febwari, tistgħu tiċċekkjawhom fuq il-medja daw. Illum għandna 560 mewt. Meta din ngħidu li l-omnicorn huwa sempliċement rieħ bħall-oħrajn u dam mhux qed ngħidu jien. Iddikjaratu l-professur Charmaine Gauci taħt fil-qorti fil-kawża nijem tar-restoranti iddikjarat li huwa seasonal flu. Issa seasonal flu ħanerġgħu noħorġu r-Rabadoża meta r-Rabadoża diġà fallit ġo Iżrael qed jgħidu b'rapporti mod ċari li fallit. Paul, Paul, inti ma tirrikonoxxix ukoll il-virus qed jittrasforma ruħu wkoll? Jiġifieri inti l-qasam tal-mediċina f'dal każ ma tistax tkun proattiva iktar reattiva, iżvi skont kif qed jittrasforma mutant il-virus, inti mbagħad trid tara kif ħassib irkopru ġdejt. Dit irrikonoxxih jew le, Paul? Meta jkollok il-motivations. Sewa. Il-motivations normalment dejjem jitilfu s-saħħa tagħhom. Jiġifieri il-motivations qatt ma ġew iktar b'saħħithom, aħna ngħidulhom fir-riċerka il-leftovers. Issa, meta inti jkollok dal-motivations li kważi miet letteralment. Għalfejn se neqgħu nlaqmu n-nies propju kull tliet xhur meta qed jgħidulna anke mill-leeway illi wara hekk titlaqam qabel erba' xhur għandek ċans ta' overdose tal-istess spike protein. U għadin naraw il-konsekwenzi bil-mewtijiet ta' sudden death. Qed ikollna mal-5-6 każi kuljum. Mela, mela. Mhix ċajta. Mela, Dr. Grek, huwa verità illi fl-aħbarijiet u fl-għarfien ġenerali ħarġet illi l-Omicron bħala varjant u inqas qattil jew inqas jinżel fil-pulmun, ekkedna, inqas jinżel fil-pulmun mill-COVID oriġinali. Sa frattant, ir-rata tal-imwiet bl-istatistika żdiedet. Din kif tispjega? U ma tieni ċans. Paul Ketkuti qed jispjega għaliex it-tilqima mhix effikaċi. Però nimmaġina li inti għandek ir-raġunijiet mediċi tiegħek. Le, mhix kwestjoni għax mhix effikaċi. Min qed imut ħafna drabi ikollu jkun qed risk ngħidulhom aħna, jkunu vulnerabbli. Jiġifieri ifhimni. U fil-fatt is-suġġeriment jekk tibda tingħata r-raba' doża, ma tibdix tingħata lil kulħadd, imma tingħata lil dawk li huma vulnerabbli. Dawk li qed ibatu minn ċertu mart, dawk li forsi għandhom ċerta età, assolutament. Issa, dawk li huma vulnerabbli, kif qatt sewwa inti l-Omicron, ma tantx teffettwa il-pulmun, teffettwa il-larger passages tal-arja, imma f'minu vulnerabbli u jieħu il-virus, tiex xorta waħda tista' teffettwa, tista' toqtlu mingħajr il-mediċini forsi ġodda li għandna u s-support li għandna bżonn. Ċiri aħna l-iktar li qed nagħtu każ issa bħalissa huma n-nies li huma vulnerabbli. Ħadd intervjeni Rita mill-istudio, please. Mixtaqt insassik dot, jekk din it-tilqima inti skont inti jiġifieri qed tgħid li m'għadix fi-studji kliniċi ġiet approvata mill-FDA? Għax jiena hawnhekk għandi dokument fejn qed jgħid li. Okej. Dawn ġew maġla ħafna. Inti għandek kriżi quddiem, għandek vapur qed jegħreq, trid tagħmel minn kollox biex issalvaw dal-vapur. Imma approvata bħala naħseb m'għamxiex skont il-protokolli jimxu s-soltu f'dawk li huma l-vaċċini. Imma tant kemm anke nħabba din il-pandemija li kellna, ir-riċerka tħaffet ħafna. Imma ma jfissirx li ma jużawx ċerta protokolli, ċir ir-riċerka sorta tibqa' serja la volja qarbu l-ħinijiet, iż-żminijiet fejn qabel kienu jieħdu snin biex approvaw. U tnaqset il-burokrazija wkoll. Kollu naqset il-burokrazija. Imma ma nistgħux ngħidu li daġina ġie approvat bħala vaċċin hux hekk. Ġie aċċettat bħala vaċċin biex jintuża.
biex jintuża bħala vaċċina. X'inha hawnhekk għandi dokument ħani kwotalek jekk ma jimpurtax. Dan il-prodott mediċinali huwa uġġett suġġett għal monitoraġġ addizzjonali. Dan se jippermetti identifikazzjoni ta' malajr ta' informazzjoni ġdida dwar is-sigurtà. Il-professjonisti tal-kura tas-saħħa huma mitluba jirrapurtaw kwalunkwe reazzjoni avversiva sospettata. Għara sezzjoni 4.8, sun naħseb dan għan inti bħala tabib għandek il-kopja tiegħu nimmaġina, l-għandi jiena naħseb għandek inti. Imma ħan semmek per każu eżempju ieħor. Per każu ċerti tipi ta' kansers li qabel ma kinux jiġu konna naqtaw qalbna minnhom, issa ġew żviluppati mediċini ġodda għalihom. Li suppost dawn il-mediċini jgħaddu minn ċerta fażijiet sa riċerka qabel jiġu approvati mill-FDA minn NICE. Issa meta jaraw dawn il-mediċini waqt li jkunu qegħdin jużawhom fuq il-pazjenti f'mod id-disprat biex ngħidlek li qed ikollhom benefiċċju iħaffu l-proċess fejn issir l-approvazzjoni għax b'hekk tkun qed issalva n-nies. U naħseb l-istess ħaġa sara ġara fil-vaċċini u għandna l-provi hemm familji per każu li ddeċidew ma jaħdux il-vaċċin. Mietu kolla daw ħamsa fil-familja. Paul, l-aħħar intervent tiegħek, sentik 3 minuti, għaj dak li tixtieq tgħid. Mela, ma naqbel letteralment xejn mat-tabib jiena. Għaliex, mela, number one, il-miżuri l-affarijiet kollha li hemm jeżistu letteralment jikkontrastjaw dak kollu li qed jgħid it-tabib. Għaliex? Għax inti meta għandek in-nies li qed jiġu diagnose bil-COVID jew inkella b'xi varjant, daw qed titfaħħhom id-dar, inti tiżolhom waħedhom ma jmur ħdejhom ħadd u tfejjaqhom bil-Panadol. Mela allura jekk daw qed tfejjaqhom bil-Panadol għal fejn tittihom il-vaċċin. One. Nafu li hemm rapporti fejn jgħidu illi n-nies ivvaċċinjati u n-nies li mhumiex ivvaċċinjati huma l-istess ta' teddida biex jieħdu u jxerdu l-istess mikrobi. Daw propju rapporti Izraelit li għandna mxejna fuq il-modell tagħhom. Għandek oħra. Qed nitkellmu fuq il-każi tal-mewt, suppost inti fuq il-bioethics, il-chapter 6 waħdu tal-UNESCO jgħidlek ċaru ton. Li jinti meta jkollok esperiment bħal da, li daħat ma jista' jinnega li huwa esperiment, m'hemm l-ebda dokument li jgħidlek illum li dal-vaċċin huwa propju mhuwiex esperiment. Jiġifieri, dan l-unika ħaġa li hemm hija l-FDA qed tgħidlek ċaru tont li dan huwa emergency use. Mela jekk huwa emergency use jaqa' taħt il-bioethics. Aħna fil-laboratorji bil-forsi li nosservaw tal-bioethics. Meta inti għandek każijiet ta' mwiet, inti tieqaf da mill-ewwel bħalma għamlu ċertu pajjiżi tieqaf it-tieħ tal-vaċċin għax ikun ta' periklu għas-saħħa tan-nies. Illum qed innaraw in-nies illi ħadu l-booster wara 4 ijiem jaqgħu jmutu zoqtu. Dan għaliex allura ħanqgħu għaddejjin nivvaċċinjaw in-nies meta għandna r-rapport tiegħu saġġodda qed jgħidulek illi r-raba booster falla wkoll milli jaqbad illum l-ikun. Jiġifieri falla t-tieni, l-ewwel, it-tieni, t-tielet, ir-raba. Qed jorik ċar li huwa esperiment mhuwiex vaċċin bħal meta jkollna ta' tfal ta' trabi. Ġudan għadu esperiment. U hemm ħafna adverse events. Paul. Fejn il-Gvern Malti qed jaħbi l-adverse events kollha li għandna fil-pajjiż. Paul, nirringrazzjak. L-Università ta' Malta taħtek il-ħin. Nirringrazzjak li qajt l-istedina tagħna. Dr. Grech, il-problema n-nies hija din. Kulħadd jikkwota xjenza. Issa aħna nafu li f'kull xjenza se ssib min ħajkollu pożizzjoni mod u min ħajkollu pożizzjoni oħra, inkluż fix-xjenza. Il-min taqbad temmen, jiġifieri veru hemm pseudoxjenza f'dan l-affarijiet, veru hemm xjenza li hija manipulata? Le, assolutament. Li hawn żgur hawn konfużjoni enormi. Hawn konfużjoni kulħadd jgħid tiegħu. Inti taħseb il-maġġoranza tat-tobba sewa illi jagħtu dawn il-pariri l-speċjalisti li jaħmu fil-laboratorju
taħseb li l-iskop taħħom huwa l-ilieħ biss. Ħafna minnhom daw laqas jagħmlu qlieħ. Fil-fatt jgħidulhom non-profit organizations, jiġifieri l-ilieħ li jagħmlu jerġgħu jitfaħ fir-riċerka. Alright, ikun hemm qed iħares li l-ilieħ. Imma dawn il-mediċini, dawn il-vaċċini salvaw miljuni ta' nies. Miljuni ta' nies salvaw. Issa, mhux biex inżomm ma' Paul, imma veru ġifina kif ta' finti dott, il-ġimgħa l-oħra jiena kont bil-COVID. Jifieri essenzjalment qatt iżolat id-dar u Panadol sħadt. Però jiena kelli t-tliet tilqimiet qabel. Jifieri dawk it-tliet tilqimiet qabel. Dika waslu biex l-attak fuqi ma jkunx pervers, ma jkunx qawwi. Għaliex matul il-żmien tal-COVID parasetimol ħadd ġejt ordnat. Il-qin m'hemmx dubju li ta' partial protection. Partial. Imma wkoll ma mhuwiex l-om ikun mhuwiex l-istess virus li kien id-Delta. Tifhem ġifieri ma kienx dak il-virus qawwi li konna qed naraw dawk l-imwiet kollha ngħidulhom mortality u morbidity nies kważi mejtin daħlin l-isptar. Qed tifhem xi l-affarijiet ġifieri mhux fattur wieħed, kienu ħafna l-fatturi, il-fattur li l-virus iwikja qed iċedi biex ngħidlek. U anke l-vaċċini u l-miżuri l-oħra kollha li ttieħdu. Il-parir tijak, Dr. Greg, biex intemmu din il-parti tal-program fejn kien għadha l-battibek bejn it-tabib u il-movement tal-libertà f'Malta. Il-parir tijak huwa li dejjem noqogħdu fuq l-istruzzjonijiet u l-pariri li jduna d-Dipartiment tas-Saħħa biex kemm jista' jkun noħorġu minn din il-pandemija kemm jista' jkun malajr. U qed jgħidu però li s-sajf ħajtina nifs, però x-xitwa li jmiss għadha mistoqsija jekk jerġa' x-xitfaċċija u li. Iva, għadhem dan inkubu biex ngħidlek, iva. L-inċertezza għadha hemm jiġifieri u ħad tibqem. Nirringrazzjak, Dr. Grek, li kont magħna minn qalbi, nirringrazzjak. Nieħdu pawsa, intkom is-semmija bqgħu magħna żewġ minuti oħra nkunu magħkom. Din il-mużika ta' Schubert inaqdu magħna George Peresso u Gerald Fennec għall-edizzjoni oħra ta' Omaġġ għal mużik. Tislima lill-mużika li format l-istorja u l-kultura tagħna. Is-sibt fid-disa ta' filgħaxija, ripetizzjoni il-ħadd fis-satej ta' wara nofsinhar. Dejjem fuq Campus FM. Inaqdu miħaj Tony Sant biex flibkien nisimaw siħaħ sejjes minn Malta ta' s-seklu 21. Mużika 21 fuq Campus FM kullar ta' t-nejn f'nofsinhar u l-ħamis fis-sitta ta' flaxija. Merħba għal dana l-program agora edin niddiskutu il-Covid il-lum miegħi Mario Thomas Vassallo fl-studio għandi l-Glenn Spiteri, ekonomista l-ġow Xiberras fis-sem Servizzi Ewropej f'Malta u l-Rita Bonnici, deputat mexxej tal-Partit Popolari.
il-meta t-diskut il-Covid fejn kulħat jgħidilhom, hemm ħafna faċċati, hemm ukoll il-faċċata ekonomika. Ir-riassum tiegħek Glenn ta' kif Malta saqet it-tmun tal-ekonomija tagħha f'dan iż-żmien tan diffiċli. Mela, l-impatt ekonomiku ovvjament f'Malta u f'pajjiżi l-oħra matul madwar id-dinja kien primarjament bażat fuq ix-xogħol, jiġifieri ħafna nies tilfu x-xogħol, ħafna nies jew tilfu sigħat mix-xogħol, ħafna nies jew tilfu xi tip ta' income jew introjtu mill-kirijiet, eċetera, eċetera. Jiġifieri dak kien l-impatt primarju. Però wkoll fl-ekonomija rridu nħarsu wkoll lej l-impatt fuq il-kuntentizza tagħna, fuq il-well-being. Fatt illum il-ġurnata, bis-saħħa tal-COVID, fajna d-dawl fuq l-impatt tal-affarijiet madwar id-dinja ta' ħajjitna fuq il-well-being tan-nies. Fil-fatt fil-riċerka li saret minn mid-Dipartiment tal-Ekonomija f'Malta, wriet li pereżempju qabel il-COVID kellna medja ta' 7.4 fuq skala ta' 0 sa 10 ta' happiness fil-soċjetà Maltija. Wara l-COVID, matul il-COVID, ċoħe, din naqset għal 5.4. Jiġifieri l-kwalità tal-ħajja jew il-gost tal-ħajja naqas. Ekku. Għal statistikament. Ekku. U dan ħass minn kulħadd, għax personalment konvint li kulħadd ta' hawnhekk b'xi mod jew ieħor kien inqas kontent minħabba l-COVID għax jiena spiċċajna d-dar, tlifna x-xogħol, ma bqajniex nidħlu fl-uffiċċju, qed naħdmu mid-dar, affarijiet ġodda, affarijiet differenti, ma nistgħux noħorġu, eċetera, eċetera. Ġew, min-nat ekonomiku il-Gvern Malti ippompja ħafna flus fl-ekonomija il-wejt supplement l-għajnuniet kollha li ta'. Dil-għajnuna, forsi mhux ċara f'moħħ in-nies u l-partiti laqas jgħinu biex niċċarawha, dil-għajnuna hija għajnuna tal-Gvern Malti, hija għajnuna tal-irkupru, tal-pjan tal-irkupru tal-Unjoni Ewropea mod hija lill-Membri Stati, hija taħlita tat-tnejn. Ir-risposta naħseb li għandha tkun fuq żewġ livelli. Ġifieri meta ngħidu il-respons tal-Unjoni Ewropea, u meta ngħidu l-Unjoni Ewropea nifhmu l-aspetti kollha li formawha għal pandemija għandek il-respons immedjat li ma kienx biss fuq l-aspett tas-saħħa jew l-aspett li rajna fl-ewwel parti tal-programm. Li tkellmu fuqhom. Imma mbagħad jiġifieri kellek diversi aspetti oħra jiġifieri. Ġifieri nafu kif qed ngħidu intlaqtu l-vjaġġar, intlaqtu l-postijiet tax-xogħol, intlaqtu s-sistemi ta' kif naħdmu. U allura l-Unjoni Ewropea kellha anke diversi miżuri biex ngħidu hekk tirrispondi għal dawk il-ħtiġijiet. Kellek pereżempju l-importanza kbira tal-koordinament f'ħafna aspetti, pereżempju fir-ripatriazzjoni tan-nies li nqabdu f'pajjiżi oħra u tant affarijiet oħra. Imbagħad għandek pereżempju fl-ekonomija l-Unjoni Ewropea għarfet illi pereżempju tiskatta klawsola li hemm fit-trattati marbuta mal-state aid. Ġifieri l-gvernijiet ma jistgħux jinjettaw direttament. Għax is-suq huwa ħieles biex ma jkunx hemm intervent mill-gvern, però dik kompetizzjoni. Dik issa tad break minnhox hekk li l-gvern seta' jidħol jgħin. Eżatti. U mat tat, pereżempju, loans biex il-gvernijiet ikunu jistgħu jgħinu il-ħaddiema illi spiċċaw pereżempju bla xogħol kellek fl-Unjoni Ewropea jsejħulhom strumenti finanzjari, dak wieħed pereżempju xogħol illi huwa għajnuna f'loans biex il-gvernijiet ikollhom ftit nifs ħa jistgħu jgħinu pereżempju fil-wage supplements Malta jekk ma niżbaljax ħadet xi ħaġa l fuq minn 200 miljun permezz ta' dal-istrument xogħol. Imma wkoll mill-aspett ieħor illi
titħares il-qoddim. Tħares il-qoddim. Iġifieri, din l-għajnuna li ngħatat lill-pumpjar tal-flus fl-ekonomija. Dawn il-flus huma flus motijin jew blown jew b'self jew botja mill-Unjoni Ewropea jew huma flus li ħarġu mill-kaxxa ta' Malta. Għandek taħlita mit-tnejn. Ġuri l-gvernijiet ħadu l-biċċa l-kbira tal-biż. Il-gvern tal-pajjiż ħareġ il-biċċa l-kbira tal-biż. Però mbagħad kien mejju. Żgur, pereżempju, ġifieri jekk il-lotja kienet ta' xi ħaġa fuq minn 200 miljun, anzi b'self li jkunu brati vantaġġjużi biex inti tagħti n-nifs. Dik hija beta tikkompara mal-flejjes kbar li jkunu ħarġu mill-pajjiż innifsu. Però rrid nitkellem ukoll li wieħed irid ħares il-qoddim. U allura l-Unjoni Ewropea l-istati membri u l-istituzzjonijiet tagħha qed iħarsu l-qoddim għall-irkupru. Allura nisimgħu dwar il-pakkett ta' rkupru ta' Next Generation EU. Issa fit-tul. Fit-tul. Fil-kuntest ta' żewġ sfidi importanti, sfidi fis-sens ta' tranzizzjonijiet li l-Ewropa tittamel li huma biex tindirizza l-ambjent u l-klima, u allura għandek il-European Green Deal, daw jgħidu ħafna ħin anki biex titkellem fuqhom, imma mbagħad għandek it-tranzizzjoni diġitali. Ġifinti qed tgħid li l-ekonomija d-dinamika tagħha ta' wara l-COVID ħadd inbidel? Id-dinamika tagħha ġifri iktar fuq sostenibilità digitali iktar se naraw ekonomija imġedda. Da l-Unjoni Ewropea kienet titkellem fuqhom qabel il-COVID, ġifieri li tħares il-qoddim lejn sostenibilità ma naħsibx li xi ħadd jiena jikkonfuta l-ħaġa, ġifieri mis-servejs anke li jsiru il-biċċa l-kbira tan-nies jgħidu x'inhi l-ikbar sfida li għandha l-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi tagħha. U tad-dinja hija tibdil fil-klima. Il-Partit Popolari ħares daqsxejn b'suspett lejn l-Unjoni Ewropea u donnu anke meta taqra il-prinċipji tagħkom, jiġifieri l-enfasi qiegħda fuq il-politika interna tal-pajjiż l-ewwel ħoħsib darek u mbagħad nieħdu ħsieb l-Ewropej u l-barranin. Jiġifieri kif tara li kieku Malta setet tiġġestjona il-COVID, kieku ma konniex parti minn blokki kbar. Kif qed tgħid tajjeb inti aħna naraw apparti li dil-problema li għandna ġol pajjiż rigward pandemija, però mbagħad minnaħa tal-Unjoni Ewropea rridu nogħdu attenti wkoll kif diġà semmejt u forsi ma qbilni semmek meta semmejt il-manipolazzjoni jew ikun hemm l-impatt fejn l-Unjoni Ewropea tuża ċertu pajjiżi sfruttament tal-użu tagħha. Jiġifieri di ma rridux ninsewha għalkemm kif qed tajjeb inti li l-gvern lokali ħareġ ammont sostanzjali ta' flus, fl-aħħar mill-aħħar dan il-poplu li terġa' jirritorna ħlura. Inkella hemmhekk ħankomplu ninżlu l-isfel minn l-att ekonomiku. Jiġifieri rridu naraw mhux li nibbażaw aħna ngħidu bħala pajjiż l-Unjoni Ewropea dejjem jisa salvatur tagħna, imma aħna għandna riżorsi biżejjed li aħna nistgħu kapaċi li dak li huwa tagħna jibqa' tagħna tal-Maltin huwa nożżuh u nutilizzawh bħalma konna qabel ma dħalna fl-Unjoni Ewropea. Ma ninsewx ukoll li fejn tidħol l-Unjoni Ewropea meta aħna kellna l-flus tagħna, il-Maltin, hemmhekk rajna differenza anke meta qlibna l-Ewro pereżempju l-Ingilterra fejn ħarġet mill-Unjoni Ewropea. Ġifieri rridu naraw l-aspett mhux qed ngħid kollox l-Unjoni Ewropea, ma rrid dejjem nemnu fil-bilanċ u ma nħallux Unjoni Ewropea tikkmanda pajjiż fejn hija timponi u qed naraw riperkussjonijiet sfortunatament fuq ċittadini Maltin. Glenn, taħseb li hekk minn lat-time ġieba tan-nies u kif jieħdu d-deċiżjonijiet tagħhom il-pandemija forsi xetlet iktar forsi euroxettiċiżmu? Interessanti din mistoqsija. Was probably li ġara, mela per eżempju, xaġa li n-notajt jena, u naħseb nistgħu n-notaw kollha, i illi wara frott il-pandemija, indunajna kemm il-borders huma hemm.
kem umma verament għadhom jeżistu. Qabel il-pandemija meta konna nivvjaġġaw, fej qatt kont taħseb biex tfittex kif għandek tidħol ġo pajjiżi naf tsejjer l-Italja. Oxnu tinfittex. Reġed fakritna li għadna pajjiżi. Eżatti, jiġifieri di daħlet f'punt f'moħħna illi aħna isma, aħna Maltin fl-aħħar mill-aħħar. Il-border tagħna. Unista' nagħlaqhom. Unista' nista' nagħlaqu l-border. Unista' ma ħallikx tidħol fuq kwistjoni ta' saħħa pubblika. Eżatti, jiġifieri di mhux neċessarjament għalissa ma naħsibx li tat fjuwil għal euroxettiċiżmu b'mod attiv, però bla dubju fakritna fl-identità tagħna. Fakritna isma' aħna hawn Malta għandna din il-gżira tagħna, aħna Maltin. Aħna differenti mit-Taljani, aħna differenti mill-Finlandiżi, mill-Ġermaniżi. Anke għaliex il-pass tal-virus kien qed jimxi b'mod differenti minn pajjiż għal ieħor. Ukoll, ukoll, u anke l-miżuri li ttieħdu minn pajjiżi differenti kienu differenti. Jiġifieri dik kien hemm tip ta' sbilanċ, pereżempju Rita kienet tajdilna ħafna fuq il-bilanċ. Fil-fatt kellna sbilanċ fil-miżuri u fl-approaches differenti ta' pajjiżi differenti. Ġew, din tal-euroxettiċiżmu viżavi l-COVID. Oġobni dal-punt, Glenn, neħe. Forse qatt ma tkellimna fuq jew sibna. U jien nemmen ħafna anke Rita jiġifieri fil-bilanċ, fil-bilanċ, għax l-Unjoni Ewropea mhix stat federali, jiġifieri il-pajjiżi importantissimu, anzi l-Unjoni Ewropea tiftaħar fis-sens ta' tpoġġiha bħala xi ħaġa sabiħa li l-Unjoni Ewropea magħmula minn pajjiżi differenti bit-tradizzjonijiet il-kultur. Issa naturalment wieħed jista' jargumenta u ma nieqfux kemm pereżempju mallura pajjiż żgħar bħal Malta dal-argument tal-one size fits all li jista' jkun ħafna drabi jiġi applikat mhux ħaneġħad. Fis-sens ta' għax l-Unjoni Ewropea tanti sistema komplessa fis-sens ġifieri jien ħafna drabi ngħid l-Unjoni Ewropea ħafna drabi tispiċċa il-vittma tas-suċċess tagħha stess. Ġifieri li bdiet minn sitt pajjiżi kibret setat għaw min jgħid ma kienx preparata għal per eżempju l-enlargement daqshekk qawwi. Jista' għaw min jgħid meta dħalna aħna fl-2004. Li l-kobor tagħha stess qatt joqtolha. Min jaf? Jista' jkun. Meta jivvota lilkom Rita il-poplu jkun qed jivvota lejn partit euroxettiku? Euroxettiku, aħna nemmnu dejjem fil-valuri tagħna bħala pajjiż, bħala poplu Malti, jiġifieri mhux ħanajt li aħna euroxettiċi, imma dejjem nagħtu dominanza fejn tidħol Malta, fejn tidħol il-kultura tagħna u l-valuri tagħna bħala Maltin. Jiġifieri dik għalina hija l-priorità. Imma mbagħad fejn ħa naraw li pajjiżi oħra anke l-Unjoni Ewropea ħad tipprova tidħol iddefess l-istituzzjonijiet tagħha f'pajjiżna hemmhekk aħna ngħidu l hemm blux. Qed jgħidlek ġew, ħaddeffess l-istrumenti tagħha jgħidulhom strumenti għal dak li jgħidulu l-irkupru ekonomiku fit-tul, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija diġitali u mal-ekonomija sostenibbli. Allura intkom hemmhekk tarawha bħala intħil fuq il-sovranità ta' Malta tat-tmexxija ekonomika, tarawha bħala għajnuna. Diment li jkun taġi tal-poplu, l-poplu jibbenifika minnu bħala poplu Malti, aħna ma ovvjament ma ħniex ħanejdu hekkhemm xi ħaġa tajba li hija ħażina. Imma d-deċiżjoni issa tittamilha mhux blura, ġifieri inti issa tittajt jekk hux favur dal-istrumenti, mhux blura meta tajt pereżempju għaddew 10 snin morna ħażin jew morna tajb, jekk morna tajjeb mela kienu tajbin, jekk morna ħażin mela dak l-istrumenti ħonquna. Issa tiddeċiedi jekk inti hux bħala partit u se tħaddanhom u tagħmilhom tiegħek jew le. Jiena eżatt bħala strumenti li semma hawnhekk ma nafx x'inhuma tittara x'inhuma eżattament u x'ħan ibbenefikna minnhom, ma nistax nikkonkludi u ngħidlek jien ma naqbilx jew aħna ma naqblux jekk jiena ma nkunx ewer ta' x'inhuma dawn l-istrumenti. Ġifieri wieħed irid jevalwa jara x'inhi s-sitwazzjoni mbagħad ikun hemm id-diskussjoni. Ma tistax tagħti konklużjoni tgħid jiena ma naqbilx aħna m'aħniex dak it-tip li nagħlqu bih għax jiena ma naqbilx imma jkun hemm diskussjoni iva tevalwa s-sitwazzjoni u tara x'ikun l-aħjar interess għall-pajjiż imbagħad fl-aħħar mill-aħħar. U dejjem tisħqu fuq il-libertà tal-bniedem mhux hekk. Ekku, għax dik hija parti waħda mill-liġijiet ħanajdu hekk tal-bniedem. Id-dritt tal-bniedem li jkollu l-għażla li jkun stmat,
ġifiri dawk huma din hemmhekk. Dan huma l-prinċipji tal-Unjoni Ewropea l-libertà tal-bniedem. Mhux hekk, ġifiri qed nitkellmu l-istess lingwa, però l-interpretawha differenti. Bil-mod kif tħares leha. Mhux hekk. Mhux hekk. Ma nafx jiena anke f'da kollu f'diskussjoni li naħseb kienet diskussjoni tajba. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb illi l-Unjoni Ewropea twaqfet biex tħares il-qoddim lejn kooperazzjoni mod speċjali qoddim sfidi globali u kbar bħalma għandna. Ma nafx jiena ġifri naqbel ħafna illi il-pajjiż irid jibqa' l-pajjiż u li hu u jiġġieled għall-affarijiet li jos u jħares, imma fl-istess ħin ma jistax jinqata' għalih waħdu mod speċjali pajjiżi żgħar bħal tagħna. Illi għanna nisfruttaw ħafna din l-unjoni li parte minna. Nisbitċaw b'argument li bdiħ bdejt il-kuntrat soċjali, Glenn, għawnek jorbot, ġifri il-liberta tal-individu tittieħed fil-kuntest ukoll tal-ġit komuni, tal-obligi. Ekku. Fem, fl-axħar mill-axħar aħna l-koll għanna liġijiet li nżommu magħhom. U hemm bżonn li nibqgħu f'din ir-rabta mal-kuntrat soċjali. Tallimna minna jew kienet opportunità mitlufa din tal-bilanċ bejn dritt u obbligu. Naħseb il-maġġoranza tagħna tallimna, però anke fejn ma naqblux, żgur li hemm affarijiet li nistgħu nitgħallmu minnhom u żgur mhux forsi li l-quddiem ħanħarsu lura lejn dan il-perjodu ta' żmien u ħanajdu orrejt dik sajna minni aħjar, imma fil-kontest ta' emerġenza, ovvjament kulħadd jaġixxi skont is-sitwazzjoni li għandu. U fuq dak il-kumment jiena nirringrazzjakom Rita, Glenn u Joe għad-diskussjoni li kellna intkom is-semmija ibqgħu magħna għat-tieni parti tal-programm tal-lum meta fl-istudio issa jkolli lill-kandidat tal-Partit Laburista Naomi Kakija. Inaqdu miħaj Selim Buħanġar fl-imkien mal-professur Charles Briffa għal-program. Meta l-ħin huwa 10:09 u 2 minuti, jiena Mario Tomas Vassallo nilqakom fostna l-dana it-tieni parti tal-program Agora tal-lum, program li jixxandar b'kollaborazzjoni mal-Dipartiment tal-Politika Pubblika hawnhekk fl-Università ta' Malta u illum bippjaċir tiegħi nilqa' għat-tieni darba lil Naomi Kakija. Qed ngħid għat-tieni darba li sfortunatament u bl-ikbar dispjaċir il-ġimgħa l-oħra dan il-ħin ġratilna ħsara teknika peress li l-programm kien qed isir kollu online peress li na kont ma niflaħx bil-COVID imma mbagħad f'xi ħin tlifna l-kuntatt u l-programm kellu jieqaf ħesrem. Ta' dan nitolbok taħfilli. Ma jimportax, maħfura u lesta. Grazzi Naomi. Naomi, tfajla ta' 27 sena, avukat, servejt ta' president tal-forum Żgħażagħ Laburisti, illum kandidat fuq is-seba' distrett. U 12 ukoll. U 12 id-distrett. Meta tħalt fil-paġna ta' Facebook tiegħek, inti tajt illi trid tara stil ta' politika differenti f'pajjiżna. Stil ta' politika differenti kif? Ara, mela ħanibda minn jien. Jina l-karattru tiegħi hu dak li hu, jina bliet ma pjuttost riservata, ekwieta, daqsxejn mistħija, mhux on kamera, ma ġejjment fil-ħajja tiegħi day to day nkun daqsxejn riservata. U ħafna nies jgħidu li mistra inti kif tagħmel dil-ġump mill-karattru tiegħek kif inhu għall-politika. Għaliex aħna l-politiċi tagħna nistax jew ma nies daqsxejn iktar outgoing, parlaw ħafna parola faċile, eċetera. Jiena nifhem illi m'iniex dak li wieħed forsi jassoċja ma karatteristiċi ta' politiku, però tħalt din l-sfida bittir li dak li forsi ħadd ieħor jara ħmajnas, jiena nagħmlu plus.
il-forte tiegħi f'ħajti kollha dejjem kienet li nisma u nosserva dik hija u kellek ħafna opportunitajiet fejn tisma' u tosserva fil-fatt mhux biss tisma' u tosserva imma tmexxi. Fil-fatt mexxejt bħala President il-Forum Żgħażagħ Laburisti. X'tgħallimt minn dik l-esperjenza fost iż-żgħażagħ? Kienet l-iktar esperjenza formattiva ta' ħajti. Jiena dejjem ngħid l-edukazzjoni tiegħi ma ħadtix mill-iskola l-iktar imma mill-esperjenzi tiegħi fil-politika li x'tħalt hemmhekk ta' 18-il sena kont bniedma kompletament differenti. Hemmhekk I felt empowered, ġifi l-mument li tħalt minn dawk il-bibien jiena nbdilt. Bdejt insib il-vuċi tiegħi u bdejt nuża'. Kienet għodda li qatt f'ħajti sa dak il-punt ma kont ma kelli l-kuraġġ nuża'. Fiż-żgħażagħ tgħallimt immexxi, tgħallimt nisma' lil-ħadd ieħor iktar, tgħallimt kif taħdem f'tim. Tallimt kif għandek taġixi f'momenti diffiċli għaliex fil-politika mhux dejjem momenti sbieħ imma jkollok momenti diffiċli wkoll. Kienet esperjenza sabiħa ħafna u wassitni hawnhekk illum. Jiġifieri meta tgħid kif qed li trid politika differenti. Jiġifieri inti waħda minn dawk li xbajt bl-iskandli li ħakmu lill-Partit Laburista u lill-Malta taħt it-tmexxija tal-Gvern Laburista? Jiena naħseb kwalinkwe. Kwalinkwe partit politiku irrid jagħmel priorità tiegħu l-governanza tajba u li jirbaħ kontinwament il-fiduċja tal-poplu kuljum, dik tkun missjoni tiegħek kuljum. U ovvjament kulħadd uman u jekk kun hemm żbalji li jsiru dawn iridu jkun hemm sens ta' kontabilità nkella. Il-poplu stess jeġik nemmen jiena u l-poplu stess imma titik ir-risposta meta tasal is-sija tal-prova. U kontabilità saret? Ġifieri għax persuna tirreżenja hija kontabilità jew hija parti mill-kontabilità trid issir ġustizzja wkoll. Hemm każijiet fejn il-responsabilità trid tinġar. Però ovvjament skont il-każ nemmen illi fl-aħħar. Bħal dan l-isptar tal-kuntratt tal-isptarijiet illi. Titkellem ma minn titkellem inkluż ukoll mar-rapporti tal-Awditur Ġenerali jindikaw li l-affarijiet ma mhumiex sew. Ma mhekk għandek inkjesta li għaddejja ġifieri u anka il-gvern għaddej f'negozjati biex jaraw x'inhu huma l-aħjar options li jsem ikun hemm fuq il-mejda għall-poplu Malti at this point. Ġifieri eħed, tisir kontabilità, tkun hemm xi ħadd min iwieġeb, però fl-aħħar mill-aħħar naħseb li x-xogħol għaddej hemmhekk ukoll. Tħobb tirreferi ħafna s-sentejn ta' riformi taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela. Issemmih ħafna dawn is-sentejn ta' riformi. Dan ifisser li iktar kemm tisħu fuq dawn is-sentejn iktar tridu titbiedu minn taħt l-istilu t-timbru ta' governanza ta' Joseph Muscat? Le, lanqas xejn. Ara, l-ewwel ħaġa jiena m'iniex bid ma li qatt ħanejlek li kien hemm kollox tajjeb jew kollox ħażin, anzi jew waħda mill-affarijiet li iktar idejquni. Mill-2013 l-hawn naħseb li pajjiżna trasforma ruħu fuq binarji soċjali, naħseb illi meta tella il-Partit Laburista fil-Gvern fl-2013 saru bosta riformi neċessarji dak iż-żmien sabiex illum pajjiżna wieħed ferm iktar inklusiv, ferm iktar accepting. Kienet waħda mill-affarijiet li laqatni u żammitni fil-Partit Laburista dak iż-żmien. Meta tella Roberta Bela, il-priorità assoluta kienet li jsiru riformi ta' governanza tajba u naħseb li tela b'dak it-tir and he wanted to leave no stone unturned f'dak ir-rigward, jiġifieri riformi li saru f'dawn is-sentejn. Kienu importanti ħafna. Ma dab reazzjoni għal dnubi tmejta li saru fis-seba' snin ta' qabel. U nieħu pjaċir nara hekk għaliex jiena irrid illi mill-mumenti kollu aħna nitgħallmu minnhom. Ġifieri alla ħares kellna mexxej ġdid u għaddejna minn dak kollu li għaddejna minnu l-affarijiet baqgħu l-istess. Fil-fatt huwa inkredibbli kif il-partit innexxinu jirriġenera ruħu meta kien għaddej minn kriżi kbira ta' tmexxija fuq din forsi ma tantx nitkellmu. U vera għandek raġun. Kien hemm kriżi kbira fil-partit. U kien ħanejlek kien moment diffiċli wkoll għalina bħala individwi għax inti meta taħdem f'partit taħdem familja verament, ġifieri l-affarijiet li tħoss dak iż-żmien ma titlaqx mill-kwartieri u tinsihom tibqa' ġarhom miegħek. Però
il-Partit Laburista huwa mamur minn ħafna nies b'qalb kbira u li nemmen jiena jemnu li nibqgħu naħdmu flimkien għal ġid ta' pajjiżna x'fl-aħħar mill-aħħar aħna partit fil-gvern u ma nistgħux naffordjaw illi nintilfu nitilfu ruħna ma nkunux nafu x'qegħdin nagħmlu, ġifieri kienet neċessarja li mill-iktar fis possibbli wieħed the road running. Anzi inti tgħid iktar minn hekk għaliex fuq waħda mill-posts tiegħek inti qed li waħda mill-isba' affarijiet li ta' gvern Laburista huwa li ta' tama. Iva. It-tama b'mod partikolari. Imma ngħid jien, inti ma tiltaqax u ma titkellimx ma' ħafna nies li għandhom ansjetà enormi fil-fatt anke skont l-aħħar survey tal-kwalità u l-gost tal-ħajja. Il-gost tal-ħajja anke li kien hemm preżentazzjoni fil-Parlament mid-Dipartiment tal-Ekonomija ta' Malta. Il-Maltin waqgħu lura hemm mill-gost tal-ħajja, ġifieri il-pandemija jista' jkun li ħallit ħafna effett. Fuq da, ġifiri, fejn tara t-tama? Ara, jiena niltaqa' ma' ħafna nies kif qed tgħid inti u kulħadd għandu realtajiet tiegħu. Jiena naħseb li priorità tagħna għandha tkun, speċjalment kif qed tgħid inti wara l-pandemija, li naraw kif anke s-suċċessi ekonomiċi tagħna, kif ħanamluhom f'kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd minn kbir sa żgħir. Definittivament hija waħda mill-prijoritat tagħna, però jiena ma nitkellem fuq tama, nitkellem fuq il-fatt illi fi żmien ta' pandemija ma kenniex kollox. Bil-majnas, ma kienx kollox ħażin ukoll, jiġifieri l-fatt li llum għandna l-inqas ammont ta' nies jirreġistraw, għandna l-inqas ammont ta' nies qed jonqos drastikament id-dipendenza fuq l-assistenza soċjali. Dawn huma l-fatturi li jiena jgħiduli, okej, qed nagħmlu xi ħaġa tajba, ejja nibqgħu għaddejjin, ejja nibqgħu nilħu aktar nies, ejja nibqgħu naraw x'nistgħu nagħmlu biex id-dipendenza pereżempju fuq l-assistenza soċjali tibqa' tonqos il-waiting list fuq l-akkomodazzjoni soċjali jonqsu wkoll. Dawk huma affarijiet li wkoll għamlu differenza kbira fil-kwalità ta' ħajja ta' ħafna nies. Issa barra t-tama, il-Gvern Laburista ħajjagħti wkoll iċ-ċekkijiet. Mhux hekk? Taħseb li dik hija mossa politika biex jintrebħu l-voti erba' tiem qabel titħabba l-elezzjoni? Assumejt illi ħassaqsini hekk ngħidlek il-verità u nassumi li ħafna nies jaħsbu li hija mossa ta' qabel l-elezzjoni, però najdu l-istess ħaġa fuq il-budget, najdu l-istess ħaġa fuq il-miżuri li saru fi żmien il-pandemija biex itaffu l-effetti tal-COVID, najdu l-istess fuq il-budget tas-sena ta' qabel u ta' qabel, ġifieri naħseb illi gvern Laburista fl-aħħar snin wera illi ma jiddejjaq xejn li jagħti stimolu ekonomiku meta kien hemm bżonn. Bħalissa meta titkellem ma' nies eħe. Jitkellmu ħafna pereżempju fuq l-għoli tal-ħajja, mela għaliex m'għandniex nagħtuhom inċentiv biex ikollhom lira żgħira fil-but bħalissa. Mela, jekk inhi minħabba veru l-għoli tal-ħajja, għaliex iżjieda ingħatat lil kulħadd u mhux min pereżempju għax l-għoli tal-ħajja l-iktar li tolqot huma n-nies fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà imma nagħta blanket increase lil kulħadd. Da mhux il-pensjonanti tal-voti. Il-pensjonanti u kategoriji oħra natalhom ċekk iktar oltre, ġifieri naħseb li l-intenzjoni dik kienet fl-aħħar mill-aħħar. Inti żgħażuha u m'għandix dubju tiltaqa' maż-żgħażagħ. Issa mhux kulħadd huwa infilsat fil-forum żgħażagħ Laburisti jew fl-MZPN. Ħafna żgħażagħ huma diżullużi mill-politika tiltaqa' magħhom dawn. Nixxieq nitqa' iktar magħhom ngħidlek il-verità għaliex sfortunatament ma l-dwejjaq li jaqbadni li min ikun diżullus jinqata'. Ma jersaqx lej. They don't engage. U meta tħallt għalija din is-sfida waħda mill-intenzjonijiet tiegħi kienet li nixxieq niltaqa' iktar ma' minnu diżullus għax anke jiena jiġuni dawk il-momenti u alla ħares le ġifieri jiena kull filgħodu nqum u ngħid ma' jiena x'inhu il-motivazzjoni tiegħi llum għalfej ħanamela din dibiċċa xogħol għalfej abbandunajt kollox f'ħajti għaddejja f'din il-kampanja. I ask myself every day għax importanti li I keep myself in check. U nirrelata sa ċertu punt u nifhem għalfejn min ikun hawn min ikun diżullus u nixtieq illi nitkellem u niddialogaw iktar magħhom. Sfortunatament ma tmur tħabbad il-bibien min ikun diżullus ġeneralment jibqa' fuq. Ma tantx jibqa' fil-kċina jew jibqa' fil-kamra tas-sodda. U dik għaddejjaqni għax jiena tgħallimt mill-esperjenza li jekk jiena hemm xi ħaġa qed iddejjaqni, I don't retreat, jekk jiena fil-partit tiegħi nara xi ħaġa li minix komda biha, ma nitlaqx, nibqa' hemmhekk naħdem ħalli tinbidel. Xi nixtieq li
nistaw nbidlu għaj iktar din din il-ħajja. U d-dinamika tal-vot 16. Taħsbu fuq ġifieri dodo tajnihom il-vot 16 u waqafna sehem għaliex edukazzjoni mhix tingħata. Jiena naqbel 100% fil-mija li hija xi ħaġa li rridu nibqgħu naħdmu fuqha. Naħseb illi kellna opportunità u għatana bil-vot 16 illi nħarsu anke lejn il-kurrikulum tagħna naraw l-edukazzjoni tagħna u x'għed wassilhom iktar ħsieb kritiku lit-tfal tagħna. Emmek naħseb li hemm ħafna iktar x'ridu nagħmlu dun xamlu l-kmiem. Per eżempju, da d-dipartiment li qed jipproduċi dawn il-programmi, d-dipartiment għal-politika pubblika qed ftaħ ditiet mal-Mezzek biex l-istudju tal-politika jidħol ukoll fil-livell intermedjarju. Tajjeb ħafna, nħu pjaċir nismajek, ma le definitivament li huwa wieħed minn dawk is-setturi li rridu naħdmu ħafna iktar dwaru. Jiena dejjem ngħid, mhux biss fuq il-critical thinking, imma life skills in ġenerali, ġifieri jiena kif għamilt l-iskola tiegħi sa 23 sena u kif spiċċajt fid-dinja tax-xogħol kont qisni tarbija l-ewwel darba taf kif ċerta affarijiet ma tkunx tafhom financial education per eżempju. Titgħallem as you go along. Inti titkellem bħala avukat u xejn, għax inti graduata bħala avukat. Mela, ma ġifieri ħafna mill-pratika. Għamilt kors fil-medjazzjoni qed li hu. Qed nagħmlu iva, tieni sena qiegħda. Dak kif issir li ħatidħol f'ħafna konflitti mela. Le, anzi, jiena l-ħobb, nevita l-konflitti, jiena qed tilhom meta bdejt il-kors min iġbniet ma' konfrontattiva. Allura il-kors qed jiċċellenġjani illi l-konflitt inħares lejh b'mod differenti, vera interessanti. Tkellemna dwar l-edukazzjoni semmejnija darba darbtej. Ma taħsibx li l-Partit Laburista fil-Gvern falla f'da settur fejn wara it-tmexxija tal-Onorevoli Everest Bartolo fit-tmun tal-Education Ministry donnu ħadd ma ħagost li poġġa fuq is-siġġu tal-Ministru tal-Edukazzjoni. Naħseb illi il-Ministru tal-Edukazzjoni għandu biċċa xogħol mi faċli xejn. Naħseb illum il-ġurnata hemm Clifton Grima li għandi fiduċja kbira fih, però again, is-settur tal-edukazzjoni jeħtieġdu min issa jieħu l-barri minn qrunu u naraw x'huma t-tibdiliet li jsiru anke fil-kurrikulum li mhux ħajkunu tibdiliet faċli u mhux tibdiliet ta' min issa l-issa ma dej ħarsu ħafna iktar fit-tul, però nħares il-qudiem li bil-mod il-mod dawn nagħmluhom ukoll. Kemm il-darba inti, Naomi, kont mistiedna fuq il-programm Piazza, dakkal Stanja Navarra, programm infittex ħafna. Kemm il-laburisti hardcore u anka min-nazzjonalisti illi jkunu jridu jissindikaw ftit xinu jiġri fil-partit. Imma tħossokkom duġa programm ta' spin doctor fejn ikun hemm mhux il-verità ma' r-reviżjoniżmu tal-verità? Ara, jiena meta mmur fuq pjazza dejjem nieħu pjaċir u ħadd ma jiġbidli l-ispaga fis-sens. Tieħu pjaċir? Ifhimni, huwa programm li jilħaq ħafna nies u dejjem kienet esperjenza pożittiva li għaliex ikolli l-platform biex nitkellem kif qed ngħidlek kif nirixtieq jiena ħadd ma jiġbidli l-ispaga u ngħid dak li nħoss jiena. U ifhimni, programmi ta' pal-pjazza ma ta' tissegwihom, inti taf what you're getting, ġifieri in-nies ma jsegwuhx biex jaraw l-aħbarijiet, kollok l-aħbarijiet ta' TVM iktar tard, kollok tal-One, kollok tan-Net, jaraw ħadd dik ir-raġuni, ġifieri. What you are getting is you are getting a disservice. Aġġieli ikun hemm gideb, ikun hemm verità, mawġa ikun hemm spinning tal-affarijiet, ġifieri. Naħseb it's a disservice, ġifieri. Ħafna nies niltaqa' magħhom ma naħsibx li jaqblu miegħek, għaliex ifittxu ħafna l-programm. Xi ħadd fil-fatt kitiblek wara li ħadsem fi pjazza. Real talk 100%, jiġifieri in-nies anzi jelevaw. Tkun attent. Ux tiftakru dan real talk 100%? Xi ħadd kitiblek fuq il-Facebook page tiegħek, real talk 100%. Jiġifieri għalih iktar inkwetanti, jiġifieri ara lin-nies x'tib ta' materjal qed intuhom mu. Jiġifieri mhux veru għal diskussjoni politika serja għal biex infittxu affarijiet veritiera. Ma ġeneralment per eżempju marru fuq pjazza u highlight jew inizjattivi tal-gvern, per eżempju, inizjattivi li programmi oħra dej skim over them u ftit li xejtlu fid-dettall. Sabha dawk ir-raġunijiet wieħed juhu pjaċir li segwi iktar minn kollox.
Inti ħdimt fl-istrutturi tal-Partit Laburista għandu ħafna strutturi. Kemm huma sewja biex iqajmu dibattitu intern fejn ma jkunx hemm kor wieħed ta' fuċieta x'li nibżgħuha illi ikun hemm narrattiva waħda hija minn xi ħadd minn fuq li jkun irid imexxija u allura kulħadd jesserja u jesma' dam. L-istrutturi. Għax din narawha fil-Parlament aħna, kulħadd jivvota skont id-disċiplina tal-partit u mhux skont il-kuxjenza. L-istrutturi tal-Partit Laburista l-inqas huma kruċjali. Jiena fl-istrutturi kelli ħafna dibattiti jaħarqu. Jiena meta ma jkun hemm xi ħaġa ma naqbilx ma ħadejn fl-istrutturi mmur m'inhiex it-tip li ħamur nitkellem hemm barra u noħloq ħafna diżgwita għal xejn meta jiena għandi l-istrutturi hemmhekk lesti għalija biex insemma leħni. Dejjem kellet esperjenza pożittiva, anzi aħna fl-istrutturi bħala żgħażagħ dejjem kienu jgħidulna aħna rridukom, anzi huwa neċessarju għalikom li tkunu pass oltre mill-partit, qas rridukom tkunu in-line mal-partit imma ejjew kritikaw u ħarġu b'idejat ġodda. Dejjem kienet dik l-istruzzjoni tagħna u xejn iktar. Il-Partit Laburista jakkuża lill-Partit Nazzjonalista bil-popoliżmu. Illi idur ma kurrieħ jara xinu s-sentiment u per eżempju bħal fil-kas tal-kannabis u tanta affarijiet ora. Imma dan mhux bħal ħmari waħħal f'dembu, jiġifieri hemm eżempju klassiċi ħafna ta' kemm il-Partit Laburista jirrikorru wkoll għal populiżmu ġa demokrazija bħal per eżempju meta inti tagħmel policies tal-Green Pass tal-vaċinazzjoni biex tidħol fir-restoranti u f'postijiet sportivi u wara tliet ġimgħat erba dawn tirtiro. Għaliex kellek partita interessi foston tal-restorantiera u tandis tal-negozju illi nimmaġina marru ħabtu l-bib tal-ministru. Fuq il-miżuri jiena naħseb li dejjem segwejna xjenza u kien żmien imprevedibli ħafna u nemmen illi ttieħdu l-aħjar deċiżjonijiet at the time, però rigward tal-populiżmu. Il-problema meta tidħol il-Partit Nazzjonalista hi li tant aħna qaċċana għall-oppożizzjoni naqra iktar kredibbli. Illi tinħaraq illi tara, illi kull opportunità li kellhom biex jirriformaw ruhom li natarret marrieħ, li kwalinkwa dibattitu li kien għaddej ġi kompletament overshadowed mill-battibekki interni u dik hija l-problema fil-verità. Imma tawkom abbozz ta' liġi magħmul minn 10 liġijiet differenti, per eżempju, ta' kif l-istituzzjonijiet jistgħu jaħdmu aħjar. Kien hemm dibattitu parlamentari u naħseb il-Prim-Ministru spjega tajjeb ħafna li saru bl-aġġa ma kinux konvinti minn aspetti minnu. Dialogu importanti ma irid isir sens ta' awtentiċità li naħseb li hemmhekk il-Partit Nazzjonista qed ibatti ħafna minnha. F'Ottubru li għadda, kont qed tajt fuq il-Facebook li qed taqra ktieb Humankind, a Hopeful History ta' Rutger Bregman. Bregman, x'impatt ħalla fuq il-ħarsa tiegħek lejn il-bniedem anke bħala politiku? Dak huwa ktieb li relatajt ħafna miegħu għax hu jitkellem fuq the innate goodness tal-bniedem, għax ħafna drabi. Aħna nejdu sra ma tittafdal ħattu jekk inti twajjeb ħafna you are naiv. Infatti wieħed fil-konklużjoni ta' dak il-ktieb jikteb 10 regoli to live by speċi. Waħda minnhom kienet li tittamel distinzjoni bejn l-empatija u l-kompassjoni. Dik hija xi ħaġa li verament dom tnaħseb fuq għax jiena il-kelma empatija nirrelata ħafna nuża. Ma fil-verità l-empatija it drains you. Ġifri jekk jiena mort tinħabba tilbieb. U rajt, tkellimt ma' familja li kellhom problema kbira soċjali u ħadta miegħi id-dar u bqajt newden fuqha. U għamilta tiegħek? Għamilta tiegħi u spiċċajt tajnt overwhelmed bija situazzjoni li ma kapajċ pożizzjoni li naħseb fuq nara kif nistgħu intejbu situazzjoni għax għamilta bejt inħoss il-PCN. Mentri when you are compassionate tifmul dak li jkun imma mbagħad tara kif tista' tgħinu. U
dika relatajt ħafna magħha u naħseb illi tibqa' tgħinni fil-ħajja tiegħi. Speċjalment fil-bidu tal-kampanja kienet xi ħaġa li vera kont inħossha dik il-bejdin. Xi ħaġa oħra li jgħid hi li ejja nkunu realistiċi. U meta nkunu realistiċi ma jfissirx li aħna ċiniċi, we are not pessimistic, imma li tkun realistiku fuq il-tajjeb li hemm fid-dinja hija xi ħaġa tajba u jekk forsi llum jiena nitkellem b'sens ta' idealizmu fuq il-politika u fuq il-ħajja, illum forsi jkun hemm min jiddieħek bija, ma għada dak li qed ngħid ikun common sense. Mela jien nitkellmu fuq il-ħajja reali tiegħek, bħalissa qed tħabbad bibid ta' nies. X'inhu s-sentiment li qed issib? Ifhimni kulħadd ikollu l-istorja tiegħu, bħalissa nħoss li hemm sens ta' gratitudni fis-sens li għaddejna minn żmien diffiċli ħafna. U kulħadd jirrikonoxxi l-fatt li tieħdu deċiżjonijiet li ma kienux faċli, anka il-pandemic fatik bit tinħass ukoll u xi kultant in-nies jitkellmu miegħek dwar you know, let's get back on track kif konna qabel. Kulħadd ivarja hawn min jitkellem miegħek minn punt ta' vista tan-negozju tiegħu hawn min mar tajjeb ħafna hawn min qed ibati, kulħadd għandu l-piece tiegħu li qed iġorr. L-importanti li tittifhem il-bżonijiet varji ta' kulħadd u tara kif ħadd issimilhom imbagħad f'viżjoni waħda. Imma dan ma jkabbarx il-politika ta' klientalizmu li għandna fil-fatt kien hawn gazzetta li qalet missu jkollna ministru tal-klientalizmu. Mina taf li ma narajx. Mhux kulħadd ħejġi għandek bil-każi jgħidlek isma' għandi bżonn hekk u għandi bżonn hekk. Ma narajx hekk, ħanejlek. Ikun hawn min forsi jipprova jabuża minn politiku u jipprova jitlob pjaċiri. U jiena għalija pjaċiri ġifieri tlabni xi ħaġa li ma ħaqqekx. Għalija dak hu pjaċiri, però ħafna drabi n-nies jiġu għandna għallajnuna. Ġifieri jekk dil-ġimgħa mlejt applikazzjoni ta' housing, pereżempju, mhux għax ħa naġevolhom, imma x'kellhom bżonn lajnuna biex jimlew il-formola. Qed ifhem jiena dak inħoss li huwa l-irwol tiegħi, ġifieri li nejnom. Ma xi kultant in-nies jitolbuk to bypass the bureaucracy, il-burokrazija. Allora jekk ħadd qabżu l-kju mhux se taħloq inġustizzja fuq mi qabbistu. Jiena qatt ma qabbis kju żilħadd, però le jekk hemm problema ta' burokrazija u nemmen li hemm problema ta' burokrazija, dik trid tiġi indirizzata mill-iktar fiżi, ġifieri anke il-sistema soċjali tagħna hija burokratika ħafna, ovvjament għax trid nisu. Imma s-segretarju permanenti jew li nisur Mario Kutajn ma jaqbilx miegħek għalli skont hu naqqas ħafna mill-burokrazija ta' servizz pubbliku. Żgur, naqset żgur, ma xorta jibqa' ċerta ostakli, ġifieri hemm ħafna realtajiet differenti, ma kifat lek, pereżempju, s-sodisfazzjon li kelli dil-ġimgħa li int familja li verament kellha bżonn timla din l-applikazzjoni tal-housing imlejnija, issottomettejnija, u mbagħad meta jasal il-ħin tagħhom ikun wasal, ovvjament mhux tarġevolhom imma żejnhom. Naomi, nirringrazzjak, nawguralek. Kemm għaddit malaj. U nixtieqlek ħafna enerġija u saħħa. Għaliex f'dawn il-ġimgħat li ġejjin se jkollok bżonnhom ħafna. U ħalli dak il-ktieb jigwidak ta' kemm hemm tajjeb fil-persuna u fil-qalb tal-bniedem. Skoprih u bħala politiku ippromovih. Nirringrazzjak. Grazzi speċjali li tekniċi Jordi Debon u Redent Abdilla, jina Mario Thomas Fassallo, infakkarkom li dan il-programm tistaw tarawh streamed fuq il-Facebook page kemm tad-Dipartiment tal-Public Policy u kif ukoll ta' Campus FM. L-appuntament tiegħi għalmakom huwa għal bħallum ġimgħa dejjem fid-disa ta' filgħodu is-sibt. Għal programm ieħor agora sa dakinhar islim. Għadkom kemm segwejtu Agora, il-programm li miegħek jiskopri l-verità. Mexxa din id-diskussjoni fl-istudio Dr. Mario Thomas Vassallo. Bi-produzzjoni ta' Campus FM u Dipartiment tal-Politika Pubblika f'ħdan l-Università ta' Malta. L-appuntament tagħna huwa s-sibt li ġej bejn 9 u l-11 ta' filgħodu.